Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għad il-podcast tallu, flimkien għallum għandi il-kit tallu, passoltu, u għanna il-mistieden speċjali Lorenz Bontempo. Grazie Wenz tal-li ġejt. Grazie li kom tal-istedina. Nħogost ħafna nisimakom jena, ili nisma l-poddati ta'kom zmin, u l-fatt li qiegħed ġew darba kont ġejt hawnhekk, ma mhux f'dan is-setup, fis-setup liħor. Kont ġejt u rajtek ix-xogħol li jsir wara l-Queen. Għalkemm ilna biex nagħmluha Wenz. Vera, ilna x'inhu bidem misti u daxxi insikur u allura noqgħod naqra lura, però l-fatt li magħkom tkellimt ħafna u l-erf li għandkom hija xi ħaġa li il-fatt li qiegħed hawn jiena wow. Grazzi ħafna l-istedina vera bis-serjetà. Thank you enta tal-li ġejt. Ma nafx sentikom ġdid u ma whatever. Sena jien forsi. U le, fimni aħna għax inti għattinna l-erf taħna, aħna mux erf taħna. Għax jien naħseb li aħna li namlu nirriċerkaw u niprofaw naqdu jigsaw puzzle. Ovvjament qed nitkellmu fid-dinja tal-paranormal. Sawa? Ovvjament għedin nitkelmu UFOs u daw l-affarijiet, niprofaw dejjem naqdu l-esperienza ta' n-nies. U inti automatikament tibda tieħu isek dak l-informazzjoni minn għand ħafna nies. U mbagħad inti tibda taqqat is-similaritajiet bejniethom l-istejjer. Issib pattern isek issib tipprova ssib pattern. U ħanajlek, ġifieri dal-aħħar qed ninnota ħafna anki patterns. Patterns ta' ċertu nies li ġu jgħidulek stejjer, ħadd teorja jgħidlek storja oħra. Tkun l-istess. U inti tkun kważi l-istess. Hemmhekk biex taqbad ukoll li jkunu ġenwini u jkunu veritira, għax ħafna drabi jekk ma jkunx ma tkunux tkellimni fuq il-podcast u hekk, hemmhekk tinduna tgħid interessanti din ħaġa. Ara Lorenz jien ngħid ħaġa fuq il-verità ngħid ħaġa. Li hemm tliet tipi ta' verità. Il-verità tiegħek. Sewwa, il-verità tiegħek li għext. Hemm il-verità dik li ġara u l-verità li moħħok għamel tajli fl-ma sens. Inti ġieli jiġru sitwazzjonijiet fejn jiena ngħidlek dak kien hemm raġel biflokk aħmar fil-verità kieku rekordjajtu tajli dak orange. Palma ta' kien ġrali għantet l rajt xi ħaġa fid-dlam u l-lum il-ġurnata jkamu il-terms għattus, għattus. Mux ekku. Per eżempju, ħan semmi ċuċata di rajta fuq TikTok imma zammejtu dan il-video għax vera interessanti. Mela għandek, milus semmejt video ieħor simili tiegħu fuq il-podcast ukoll. Mela għandek tnejn in-nies li ma nistax nifhem hija di li dawn huma żewġ persuni Arab, tajli kif taf. Għax kif wieħed minnhom resaq daħal ġo ċimiterju l-ewwel qed nara ċimiterju bis-slaleb. U kif daħal ġo ċimiterju kien hemm qabar u kien hemm raġel bel-qeda kif qiegħed bel-qeda inti daru ma' lapida imma min ġej minn din naħa mhux qed jarah. U da qal Salam aleikum. Kif daħal ġo ċimiterju Salam aleikum. Għabes liħor li kien wara l-qabar. Għallu għalikum salam. Taf daqqa wahda għal-mara l-ħat. U tala jiġri twerwer għal-ġo ċimiterju. Fil-pront għam liħor li kien bel-qiegħed għamil wahda, kif marax il-liħor tala jiġri u koll. Ġew fil-verità.
Mur fejhom it-tnejn li huma kieku m'hemmx il-kamera li bdiet taqbadhom. Mhux hekk. X'esperjenzaw kieku qegħdin fuq il-podcast qegħdin jgħidulna li tħallġu ċimiterju. U smajtek. Fimt? Semmejt riċenti ta' l-istorja ta' Qattawsa ma nafx hekk smajtniex ngħidha. Dejda. Ġufni qiegħed fuq laptop qed jaħdem ġiet Qattawsa u kien hemm stul twila u dil-Qattawsa mmexxiet l-istul. Mexxieta. U da tara ħaresek lejn l-istul. U nħasat il-Qattawsa telqet. Kif sema ta' żaqżaq l-istul, Qattawsa telqet. Da qam jiġri hekk u kif mara l-ħadd werwer. Imma kieku ma kellux il-kamera dan. Da kien jiġi hawnhekk fil-podcast u jiġi jgħidilna kont qed naħdem fuq il-laptop, iċċalqet l-istul u ħatemnu. Jien taf kif nara strax kamera vera tgħinek ħafna u llum il-ġurnata u ħafna kameras. Da ma nimmaġinax li kien jgħid bil-mobile is-setjak jew forsi naf għandu xi CCTV dar jew. Imma di mhux anki abilità ta' storytelling ukoll fl-istess ħin inti kemm kapaċi tikkonvinċi li dak li jkun anki jekk inti għexta il-verità tiegħek. Irnexxi trid taqsam ma' min irid jisma', ma' min jixtieq jifhem, ma' min jixtieq jemmen. Għax imbagħad ikun jien ma ninnota kważi xejn minn dawn l-affarijiet. Jaf qegħdin jiġru madwari u ma ninnutomx għax ma nkunx qiegħed attent biex niċċumbhom l-affarijiet. Intom sensibbli ħafna anki jekk oġġett jiġri li l-kom nkun qiegħed magħkom jiena, jien probabbli naħseb ma nindunax. Dik tifhmu dik il-ħaġa? Nifhimha. Fil-fatt kemm il-darba ngħidha dil-ħaġa li meta inti tinnota l-paranormal, il-paranormal jinnota lilek. Issa tajli fl-ma sens qed tgħidha di. Kif qatt inti jiġri lek xi ħaġa lilek inti Lawrence u inti ma tagħtix każa. Għax inti m'intix qiegħed tiffokat fuq is-suġġett. Allura inti you disregard it, you dismiss it. Nies bħalna, bħali u bħal Sajan, sewwa speċjalment, aħna kif jiġrilna xi ħaġa ġeneralment sakemm ma nippanikjawx, għax dan aħna maħniex, let's face it, maħniex xi taħsbunix li ħajdrilna xi ħaġa u aħna ħanoqogħdu jara, fimt dak il-ħin tagħmel taħtek. Żgur. Jiena kelli esperjenzi. Ġifieri iktar ikun hemm l-element ta' biża' milli taffaxxina ruħek. Jien naħseb li l-biża' jiffjuwilja jitma' jekk kien hija vera entità biex tkompli tagħmellek. Għax jiena nemmen li jiffidjaw fuq il-biża' tagħna. Ma nixtieqx il-train of thought li kellek għax kont qed nieħu gost nisimgħek, però nismakom tgħidu li huwa trickster li kultant joqgħod hemmhekk biex joqgħod jilgħab qisu. Eżatt. Imma kif tipperċipija l-ħaġa inti jekk dana qiegħed hemmhekk biex jilgħab miegħek? Bħalissa qed nagħmlu CE5, eżempju. Kemm Mirko huwa xettiku huwa xorta. Il-Mirko rrid indaħlu da iktar fid-diskors, tax. Di tal-biża jew hekk ma nafx hekk jibżax hekk għax. Mirko xi purtaħ. Bista taqaddi. Jiena niggarantilek illi kieku Mirko jara xi ħaġa u dak ma naħseb illi ma rax biss. Dak jekk imut Kristu u jgħidillu ħandaħħal subaj nara. Imma ma jkunx biżejjed. Jgħidlu ħanħodlok X-ray jgħid. U CT scan. U x'naf jien kollha. Għax jekk jaħsdek l-oġġett u ġeneralment dawn ikunu jaħsduk moħħok ma jipproċessaħħiex. Għax aħna dejjem aħna naħdmu fuq binarju normali. Aħna nafu hemm teżisti l-gravità. Oġġett ħajaqa' mal-art. Inti qed tara oġġett ta' titejr. Inti moħħok mhux ħajjipprova jirrexinja x'inti tara. Inti moħħok l ħaġa li ħajgħidlek l-alla titejr oġġett. Issa jista' jkun hemm fan taħtu, jista' jkun hemm whatever. Inti awtomatikament ħadd inħasad. Ma kemm jitaddaħ meta nitlaq jien wara taraw xi ħaġa. Ma dik apposta x'inti tkun qiegħed tbedhom mhux hekk qalu l-aħħar darba. Le, mhux hekk. Le, efhem. Le, ma again, stranti jien taffaxxinani meta tkunu din tagħmlu CE5 sewwa għax tidher li tkunu kulħadd qiegħed hemmhekk, isu enerġija waħda vibe, tippruvaw toħolqu l-vibe biex tistiednu l-entità tiġi f'ambjent li tħossha mill-qwa, ma nafx qed neżaġerat nivventa. Teoretikament. Mela, CE5 taħdem l-istess ħaġa bħal meta inti qed tagħmel Ouija board, tajlix differenza hemm bej Ouija board u CE5. Ouija board ngħidilha biex inti isek qed tibgħat Morse code jew sinjal. Eżatt, inti isek qed
qed tuża biċċa għodda. Sewwa, flok qed nużaw Ouija board. Aħna qegħdin nużaw l-enerġija tagħna xorta. Ouija board kull ma biċċa l-planxett plejt bil-letri u numri. Sewwa naqblu. Nista' nipprova niddistingwhom jien li minix qiegħed fiha bħala layman term sewwa. Ouija board għandek isu dark magic intervention, inti qisek ittuża affarijiet u sifa fiktar scientific? No. Mela one, żbaljat. Ħanibdew minn żewġ affarijiet ħanajlek. Imma tużaw it-tones, le? Aha. Ma xejta, ma jfissru xejn ma ta'. X'inhu ma kis? Mien? COG. Tajli x'inhu ma xi ma nifhimx fil-mużika. Nisma' Imma jiena ħanajlek żewġ affarijiet. Mela, l-ewwel nett inti semmejt dark magic. Mem lebda dark magic u white magic u light magic. Da kollu bullshit, magic waħda teżisti. Right? Jekk jien antik sikkina lilek. Tajtek sikkina, mela dik hija l-magic. Qed naqblu. Kif ħadd użaħħa? Il-bniedem jagħmel differenza jekk hux light jew dark. L-intent. L-intent huwa kollox. Naqblu. Issa, it-tieni oġġett li rrid ngħidlek hija din. X'inhija l-maġija? Il-maġija hija xjenza li aħna għadna ma skoprejniex. Qatt m'għandniex. Il-measuring tool, eżek mort inti qed titkejjel karozza banana. All right. 1:7 banana. Fimt? Hija kwestjoni ta' intellett, ta' x'kapaċità għandek inti biex tipproċessa. Le, l-maġija kif naraħħa jien, il-maġija naraħħa li edemmek teżisti edha magħna. Aħna sempliċement ma nafux nużawa u nikkontrollawha. Lot of body experience u remote viewing titfaħom taħt l-istess kaffa. Le, ta' ħanajlek l-out of body experience jiena naraħħa li qabilta innata ġol bniedem. Illi inti tiġrilek. Riċenti kont qed nitkellem ma' persuna. Dostja kemm jibbatu l kif. Nitkellem ma' persuna u beda jgħid stejjer ġifieri da laqqas qatt ma Imma remote viewing ma tiġ titfa' impenn tista' tiġi fuqek hekk, mhux bħal ħeddiela li inti teħel bil-lejl. Ir-remote viewing naħseb. Mill-esperjenza personali tiegħi ħanajlek out of body experience. Tista' tiġrilek hekk? Hija. Per eżempju, jiena fil-bidu bdejt nitrenjaħħa x'jien għallimni Kevin Falzon kif nagħmel out of body experience. Nsellmulu minn hawn. Kevin dejjem nsellimlu. Issa, meta tallimt minn għand Kevin kif tagħmelha, ovvjament Kevin tani riċetta tiegħu. Immowitx fuq. Eżatt. Issa, jien bdejt nagħmelha kif kelma b'kelma da eżak tajtni riċetta ta' kejk inti. Jiena qed nagħmlu dal-kejk, segwejt ir-riċetta tiegħek eżatt u jiena mill ħofra fin-nofs. Għamat nibda ngħid, orrajt, mela flok 10 bajdiet ħanitfalu 12. Bdejt iżżid. U bit-12 ħadmet. Issa, waħda mir-raġunijiet kienet li bdejt nagħmilha wiċċ il fuq u jiena wiċċ il fuq ma nafx norqod. Jiena norqod wiċċ l-isfel. L-istess problema li affaċċajt jien. Għall-OB ma tix torqod teknikament, inti tkun f'dak l-istat bil-Malti hemm kelma ngħidula l-lubien li inti bejn ir-rieqed u mqajjem. Kelma ġdida di Josef. Lubien, ma nafx ma smajta kemm il-darba del-kelma. Isek ħafna impjegati f'uffiċċji jikkoreġini imma il-kelma lubien. Naf teacher tal-Malti sansaqsi għal-lejla. Ma nafx jekk teżistix imma smajta kemm il-darba. U ġrat li meta għamilta wiċċ l-isfel. Ġara, għadda żmien u ġrat li l-ewwel darba, kontattielek l-istorja, ġrat li spontanjament. U minn dikinar law ġrat li 3 darbit oħra. 4 darbiet spontanjament. Għat marġajt provajt namela intentional. Ma naħseb kellek repertorju ta' kont isek predispost ħat esperjenza. Għamilta xi 9 darbit intenzjonata. Imma kelli 4 darbit kienu spontani. U għalli kont preparat, ġa kont għamilt proċess, issek maħħaċ l-instant effect or gratification, biex impoġġi hekk, xorta naħseb ġismek kien trenjat. Ara jien li eżempju qatt m'għamilta. Jiena li nkun f'dak l-istate meta ġieli nagħmel meditation, ġieli nixtieq nagħmel iktar. L-effett inkun nixtieq mhux noħroġ minn ġismi biex immur x'imkien, biex nidħol iktar fiha nnifsi biex insikket il-ġen li jkun hemm madwari. Ħafna midrabi jekk nagħmilha mingħajr ma nuża ta' sostanzi u hekk. Tinqata normalment tkun il-mużika. Imma, again, jekk jiena qatt ma nkun għamilta qatt, ma nimmaġinax li
ħan immedita jek f'sekonda, jekk qatt ma provajt nagħmilha. Inti jettajt fuq il-meditation, jina ħafna nis jajdu li, jimkiem nishtiq naf nimmedita u il-meditation hija l-ektar ħaġa faċli li għaw fid-dinja. Tista' tagħmel waqt li tkun qed taħsel platti. Eżatt. Waqt li tkun qed tieħu pjaċir tagħmel l-oġġett tiegħek meta inti tkun in the zone. Pereżempju, minnu Petter, sewwa, jidħol in the zone, jidħol in a trance. Moħħok jibda jaħdem in the flow state jgħidulu. Eżatt, flow state. Jiena dik ngħaddim minna meta nkun qiegħed qed niġbed ritratti. Jien kif niftaħ, mhux biċċaj, kif niftaħ tripod u npoġġih ġol ilma jew ġo fuq blat jew whatever fuq ramel, dak il-ħin jien my magic moment. Jekk tkellimna qas ħanati kasek. Anzi, ħanamla ta' pastas, ilek ħu paċenzja bħalissa. Dement li ma nkunx qiegħed workshop ma xi ħadd. Ħu paċenzja, dal-mument tiegħi. U mbagħad nitkellmu, tax tinkwiet, għana mela xar sigħat. Ma dal-mument tiegħi. Inkella ritratt ma noħorġux. Dak huwa l-flow state. Ossja. U jiena għetlek l-aħħar darba. Le, u inti Senti probabbli l-ewwel. tagħmilha kull meta tkun mal-forn, naħseb. Jew tkun qed taħġel. Waqt li tkun qed taħdem Tifoka, però vera, ħafna passjonijiet naħseb li jkunu daw. passjoni. Jew inkella qabel attività sportiva, eżempju, tkun qiegħed f'dak il-mument għax naħseb meta jkollok attività fiżika intensa, Impenjattiva. naħseb ma tkunx tista' toħroġ kompletament. Nimmedita ma ta' naħsel l-art. No, Naħsel platti. strejna vera. Ej. Jien forsi mendu bdejt nikber naqra, ma tkun isek trid tfittex dak il-moment miegħek. Imma preżenti, tkun preżenti miegħek innifsek. Ħafna midrabi tista' tkun qalb folla nies illi jirnexxilek tagħmilha. Imma rid ikun hemm ambjent naħseb illi jew ikun hemm mużika involuta jew ikun hemm għax inti easy tista' toħroġ mir-realtà anke beħsibijiet ta' dwejja jew ħsibijiet ta' nkwiet. Ġifieri kultant naħseb jiena m'inhiex kapaċi niddistingwi jekk kienx qiegħed fi flow state u away from everything. Jew inkella qiegħed fi flow state għax qed nagħmel xi ħaġa li qed tgħinni nikber jiena. Kultant ma nkunx naf fej għax ħafna midrabi jkollok pressure, jkollok jiena f'affarijiet li jistgħu jinkwetawk u tibda toħroġ mill-ħajja ta' kuljum. Inti tikteb Nikteb ħafna. ġieli nikteb hija. Xejn kan il-darba tkellimna u tajli qed tikteb u dak. Hemmhekk inti tkun qiegħed għaddej qas ta' madwarek inti black hole. Mhux vera. Ija. Fil-kitba, ħafna midrabi meta tikteb Dik hija tkun l-flow isek state. waħdek imma wkoll. Issib il-moment li tkun qiegħed waħdek ġa isek inti qed tissetja s-surroundings tiegħek biex ġa tgħinek għax hekk inti tiddependi naqra minn dak l-ispark ta' muża. Jekk inkun qalb ħafna ġen, jaf ħajfixklek. Ġifieri iżjed kulħadd. easy narani jien, jew forsi naħseb Mhux għandek kulħadd. punt. Illi mhux kulħadd ikollu l-istess proċess. Jiena ħanajlek Lorenz, jiena ta' fotografer u hekk. Jiena Venezja, tant kien hemm nies. Daqs iż-żibel kien hemm nies, jiena ngħid, daqs iż-żibel kien hemm nies. Biżibilju nies. AirPods ġew dnejja u xej silenzju totali. In-nies ma nismagħhomx, ma naraħħomx, għas nibda nikkalkulhom in-nies. Kamera, remote control video, filters. Fatt ir-ritratti tiegħi, meta tarahom inti, tibda tieħu dik ir-realtà li kont qed nara jien waqt li bdejt niġbidhom. Tarax nies. Sa qed ngħidlek Venezja, jaraw ir-ritratti tiegħi in-nies jgħidu li mela krejta għalik. Għanet għandek l-effett tal-long exposure, tu għandek il-Photoshop. 3, jiena, ekk immaġinajtu ritratt, that's my vision. Fimt? Long exposure kemm jgħadu? Jiena ma ntawlux iktar minn 4 minuti. Għax mbagħad ovvjament hemm teknika involuta, Imma fil-post iġibu jidher hekk flowi ħafna eżempju li ma jiġu jusu sħab. mhux jew- post. Dak kien Dak kamera. li- Kamera dak. U l-iktar li tagħmel 4 minutes. L-iktar li nagħmel 4 minutes inti tista' tagħmel teknikament tista' tagħmel 10 sigħat. Ġifieri sparixxu n-nies. Ejja, Fuq ma long anke 2 exposure. minutes. Festja? Jiddependi kemm jgħaddu fast. Jien jaffaxxinawni, L-ewwel ritratt kemm kien ħa? L-ewwel ritratt. Dak li hemm ir-ritratt tal-long exposure. Ma għandix idea Dak ta' ta' xulxajn. ta' showshine ma nafx insejt. Minuti jew ta' Dak minuti, Minuti wkoll? Però ritratti ta' satej ġbiet, mhux bid-digital imma. Jiena qed ngħid 4 minuti għax bid-digital. Aha. X'imbagħad jibda jisħonlok is-sensor. Sewwa u jibda jkollok il-grain.
Imma fuq l-analog inti ħallejta per eżempju Pariġi qed niġbed l-Arc de Triomphe f'nofs ta' triq, tripod, biċċa kaxxa tal-injam daqshekk, pinhole, ma nafx kemm domt, ħejja, impallaw, u l-Arc de Triomphe qiegħed hemmhekk, qed niġbed l-Arc de Triomphe għamil ġiżadej. Tkun passjonat dak il-mod. Hija xi ħaġa enriching biex impoġġiha. In your zone. Ġifier ma jiġux blurred in-nies jekk ikun ħafna. Blurred, jisparixxu ta'. Sti interessanti. Per eżempju, mhux darba u tnejn għaddejt muqdem il-kamera minn kamera nutak. Kurjus il-ħin minnhom semmejt, probabbli tivviġwalizzanti qabel taraħ kif tixtiequ, u mbagħad tmur id-dar, naf ma nimmaġinax li tagħmlu Franza jekk kont hemmhekk inti, kif tiġi Malta tagħmilhom? Mela inti għandek ħafna żmien tibqa' tiftakar kif rittu? Għandek 3 proċessi. Mela għandek il-proċess tal-pjan, li pjanajtu ritratt. Mela jiena pjanajtu jiena għamilt il-homework tiegħi, naf fejn sejjer, issa ovvjament jiddependi mill-elementi, baħar, sema, sewwa. Ġieli tkun fortunat u tmur eżatt, issib l-ingredjenti li ritt, u ġieli tmur u tajt kazzo. Mbagħad ikollok taħdem bl-issib. Malta narġa' mmur l-għada l-pitada, ġimgħa wara. Ma tkun imsiefer, taħdem li għandek. Issa, dak huwa l-ewwel proċess, mela jiena id-dar qabel ma mort il-post, ġol post, viżwalizzajt xirrit. Għax ovvjament Google Maps tara ritratti ta' ħaddieħor, anke ta' nies jiġifieri turisti. Ma jiena naf illi hemmhekk hemm dik is-siġra qiegħda ġol baħar. Ma tiġa nibda nimmaġina. Tmur fil-post. L-ewwel ma tibda tagħmel, tipprova toħloq relazzjoni mas-suġġett u mal-post fejn tkun. Fimta? U jiena nħobb ngħid dil-kelma. In-natura hija kaotika. Ma tagħmel xejn order in-natura. Sewwa ġifieri il-ġebel qegħdin sparpaljat, it-zokk sparpaljat. Sewwa. Bħal moħħi. Però jeżistu glitches. Glitches, jiena nħobb insejħilhom glitch. Li inti ssib dak l-angolu li jekk tmur ċentimetru lem, ċentimetru law, il-glitch tlifta. Jizak bħal meta għandek radio bil-tuner. U inti f'daqqa waħda għamilt lown. Ma tkun taf ix-xogħol. Ostenna, u kif tlift il-glitch x'sibt minn floku? Tipprova tarġa' ssib il-glitch, tarġa' tidħol f'dik hemmhekk hemm mara fejni. U inti tibda tara, moħħi awtomatikament jibda jarhom dawn l-affarijiet. Nibda nfittex triangular formation, pyramids. Nibda nfittex. Ma ta' composition qegħdin ngħidu. Dik l-infinità li qed kont qed issemmi inti biex toħloq isek rapport. Dak huwa r-rapport li inti toħloq mal-post, li inti l-ewwel tistudjah. Mhux bad titrajpot ftaħtu tfajtu hemm uġbit. Le. Hekk inti qed tiġbed touristic shot. Għaxa jiena nisma' l-fotografi naħseb inti kemm il-darba qed ta' illi hemm min jiġbed ritratt. Aħna niġbdu ritratt sewwa, u hemm min jikkrea ritratt. Eżatt. Naseb dak il-proċess u dik il. Darba marna n-net u kien hemm Mhux tiegħi dak ir-ritratt. Ħabib tiegħi ta' Martina Jones konna qegħdin flimkien kombinazzjoni. Dak kien għandi ħadtuh l-istess. Kif qatlu dar ritratt tiegħi. Mbagħad indunajt għax Martin kien daħħal blata fil-foreground. Li jiena żilt li ma ndaħħaliex. Ġifieri l-istess location, l-istess anglu. L-istess ġurnata? Mela, rek miegħi kien ħdejja. Wija. Ftit inqas minn metru l-bot minni kien. Fimt? Da, tipo, ritratti jien narfu, tipo. Imma t-timbru kreattiv vera viċin biex jindiħsibtu tiegħek? Għax ovvjament inti tibda, tipo, aħna nispiċċaw inti influenza wieħed mill-ieħor. Min kienu tiegħek l-influenza tiegħek? Għara, wieħed mill-ikbar influenza tiegħi kien Michael Kenna. Fotografu Kanadiż, kien patri, ħareġ minn patri. Dak li kiteb il-kodba u jiswa flus. Għandi il-kodba kollha tiegħu. Dak ħafna flus jiswa. Da mort nara exhibition tiegħu Budda jisimha. Kont qiegħed Bologna, mort nara Lion Maiden, u l-mara t-talat tal-isma tala Michael Kenna, tala konsert, konsert, madonna. Exhibition. Konna għedin għal-konsert, għanna tra Lion Maiden.
u mort u meravilja. Jisperani. Mandi lebda ritratt illi tajt dan ikkupjat minn dan. No way. Imminti tieħu il-feel, il-mood, il-sensazzjonijiet tiegħek. Jiġri bħali wkoll. Eżempju, pal meta jenna mpinġi l-pittura, mbagħad ma tibdix taġobni, dak min taġobni, mbagħad. Dik normali. Dak huwa Normali naħseb ħafna dik. stadju fil-kreattività, fil-proċess kreattiv tiegħek. Ġieli kun hemm affarijiet li inti vera joġbuk li probabbli jekk titlaqhom hemmhekk u taraħ snin wara tgħid ċamil dakinhar, imma f'dik il-fażi kont kemm u sabiħ u kemm tkun gburi bih, Mela. imma qisu fażijiet. Dika tiġri li ħafna. Mela, inti dejjem you fall in love with your latest creation. Ġifier inti wellet baby, xtrajt oġġett, krejajt pittura, ħriġt ritratt u tajt data l-ġen. Imma qed tagħti il-preżent tiegħek dak il-ħin. Eżatt. Issa, x'jiġrilek? Moħħok awtomatikament inti meta oġġett tibda taraħ il-ħin kollu, ma tibdix tinnotalu d-difetti. Jien nħobb inġib l-eżempju tat-teacher. Tajli biġġej. Dil-ewwel ġurnata meta inti tidħol l-iskola u jiġi t-teacher ġdid. Miljon difetti ssiblu. Ara kemm għandhom neħru kbira, kemm għandu neħ kbar. Ara xi friends għandu, ara bla xar, ara x'daqna għandu. Wara ġimgħa, tant idrom d-difetti tiegħu. Tibda semmihom. Ġemment naqlawlu laqam. Sawa? Għaxik hija natura tal-bniedem, inti mela, kif noħroġ minna din dik il-biċċa xogħol. Għal din hija proċess mentali wkoll. X'nagħmel jiena Lorenz? Qed neditja ritratt, mela jiena qed naqgħu għandi ritratt, ħadtu, mort id-dar, tfajtu fil-Photoshop, qed naraħ fuq monitor, big screen. Moħħi jiena qed jarah kif krejajtu. Meta nqatta pereżempju sejja neditja fih dar ritratt, murħu kafe, mur fik ċina. Ilab maqtates, kellem il-mara, kellem it-tifla. Reset. U narġa' mullura. Arresti hawnhekk, pup, u ninduna b'xi ħaġa. Ikun hemm ġebla bajda, qed iddejjaqni, u għajnejk bom imur fuqha. Neħħi, naddaf, Photoshop. Dik nagħmilha ħafna. Fl-aħħar meta nkun 100% ngħid lest li qatt ma tkun lest, taf x'nagħmel it-trik tiegħi? U din ngħidha ħafna f'kważi f'kull tok li nagħmel. Dawru r-rasu l-isfel. Ajba, vera, demtejni. Dawru r-rasu l-isfel, għax inti moħħok hemmhekk qed tippanikjah. Għalat jipprova jagħmel sens minn dak li qed tara. Awtomatikament moħħok jibda jara d-difetti. Imma d-difetti jekk jidru meta tagħmlu rasu l-isfel. Moħħok jgħak jibda jara d-difetti. Jekk ikun fadal skop biex issib iktar. Nagħmlu mod Lorenz, mela. Jew kara tiskwinti għak faċċiniżi. Li tiskwinti kultant nara ħelli inġibu ktar xarb. Mux, ma narax id-difetti. Shading hekk sirt nagħmel. Vera? Jidher isbaħek, ma jidher aħjar, id-difetti għattihom lok. Rajta? Jien ma waħda minnhom oħra, apart li ndawru rasu l-isfel, narġa' ndawru lura, niżżum jaħel barra nġibu daqs bolla u narġa' nkabru. Jekk hemm xi ħaġa li tolqot li għajnejja, għax inti dejjem trid illi meta jkollok ritratt. Inti trid min qed iħares lejn ir-ritratt, għajnejh l-ewwel ħaġa li ħajara huwa dak li insejħulu s-suġġett, the main subject. Issa tajli għalfejn qed tagħmel hekk. Għaxin għas-suġġetti tiegħi ma jkunx dak li qed tara, imur oltre minn dak li qed tara mir-ritratt. Ġerment ikun hemm feeling, emozzjoni, solitudni, whatever. Fimt? Silence, meditation. Jien dak huma ritratti tiegħi. Bla dubju, dak li nħoss fil-verità. Mhux kulħadd iħoss l-istess, jien kien hemm min qal li. Jkollok xi pilastri fil-baħar u mbagħad il-mood imma tistenna li jkun hemm ġej xi ħaġa taf x'ninnota f'daw it-tip ta' għax mhux tiegħek biss, imma dak it-tip ta' fotografija inħossi li hemm xi ħaġa ħajja looming at the back. Jiddependi inti mill-mood tiegħek jien bħala viewer ukoll, Inti l-konsumatur tal-viżjoni tiegħi, jew. Inti l-konsumatur tal-viżjoni tiegħi. Jiena krejajt viżjoni.
U krejt viżjoni kif rid naraħħa jien. Għax jiena li nipprova nagħmel hija r-realtà hija boring. Aħna mdorrin naraw nħarsu l-emmula u naraw bajnejna. Għajin nipprova noħloq an alternate reality bil-fotografija tiegħi. Għax jiġrilek. Jiena krejajt kreazzjoni dak li xtaqt li nara jien. Imma fl-aħħar mill-aħħar art is subjective. Jekk li li tqanqalli emozzjoni ta' ferħ, nafnu real sajannu jiġi għaj l-lalla xi dwejjaq. Imma anqaltlu emozzjoni. U inti jiena tnamillek invit li inti tidħol ġo ritratt, ġo xena u interpreta għalik. Għax l-arti ma tistax tiġi b'caption, jekk inti ħan iktiblek lilek. This photo, dar ritratt jiena jtini jien naf sens ta' paċi. All right, mela stajt rajt il-caption, tornix il-ritratt, u nitlaq il-barra. Melux bat namel da il-xadin, dak il-xadin. Dak għatni għaf u bdejt namlu tajjeb. Umbat, meta għamilt il-pieta, għamilta ek mawġa. Ġifiri biex tara tajba, jisa 3D, t-toqdek la ġemba biex tara. Għax finġejta kont mawġ. Inti mawġ kont sensasi. Perspettiva diku, perspettiva differenti, mod kif tara Pero inti, meta tkun qed tikrea, intom it-tnejsa u artisti, waħed pinġi, l-ħori tratti, meta tkun qed tikrea. Hemm differenza bejn inti qed tażel x'inhu suġġett u r-ritratt, għax vera qed tikrea, però l-affarijiet diġà qegħdin pożizzjonati għalik. Inti titissib dak il-glitch. Mentri inti letteralment mix-xejn qed tivvinta xi ħaġa. Nalik, Le, dik meta tkun għaddej u jkollok il-punt inti xi tittasal fejn qed tikrea ġieli, tissorprendi lilek innifsek u tmur x'imkien ieħor mill-punt ta' tluq. Ma ejwa, kull sekund darba. Ngħid il-last year Għax simili għal il-proċess tal-kitba minnu ħafna iktar inti fil-kitba ħafna midrabi jekk jiġri. U ġiri ma replikajtiex, per esempio, il-xadin li għamilt il-da jiderajni minn John Nucciali, shading. Għambu provajt replika fuq xi ħaġa oħra, ġifieri bħal ġiġa u jkun hemm figura warajja ma bdix jirnexxieli. Għax il-mod ta' kif ġi x-xadin. Eżatt, tastja. La kand il-gurax jgħad x-xadin. Jgħad l-qalbi. Per eżempju, dilli għattajt inti. Jena xie 2-3 ilu ġbit ritratt tal-lighthouse ta' mux rikaz li l-oħra. Nisejċ jisimaw tal-breakwater. Sejna 95% ta' xogħli huwa kollu black and white. Għax dak jirrispekja il-karattru tiegħi li jiena black or white. Jien m'għandix tan-nofs. Jien kollox hekk. Jiena l-filosofija tiegħi hija tfajta ġol arti tiegħi. So għax jiena nemmen li l-arti mingħajr il-filosofija warajha hija kreattività biss. Mhux artist, kreattività. Jien nara black and white għadda fid-distractions. Dika hija għodda li inti neżżajtu ir-ritrattu jiena qed nippreżenta ħulek bħala ruħu. Ir-ruħ tas-suġġett. Oj, mort bittir biex noħloq dar ritratt black and white. Mort fil-post, ġbid dar ritratt, qed naraħ on screen għax sfortunatament illum il-digital cameras għandhom l-screen fuq wara. That's a distraction, jien nixtieq ġifieri kieku narġa' neqleb lura l-film. Imma sfortunatament il-film iktar ma jgħaddiż minn iktar qed jinqata' u l-proċess huwa iktar lengthy u iktar expensive. Meta rajtu dar ritratt, gwerra miegħi nnifsi. Li nidħol ġol karozza u newden u bdejt ngħid da kulur. Bdejt ngħid ma jiena black and white rejdu kulur. Mort id-dar u wieħed mill-ftit ritratti bil-kulur li għandi. Għaliex gwerra ma? Gwerra x'inti ħriġt mill-filosofija tiegħi. Iddevjajt. Inti ġejt isek l-identità tiegħek hija black and white? Hija l-identità tiegħi hija black and white. Ma kisek ġejt dan hawn. Mhux għax tillimita naħseb ta' ma fis-sens. Le ma nillimitax ta' Lorenz jiena jekk tara xogħli ħafna minn xogħli huwa static objects ġol ilma. Ġili d-devjajt, ġili ġbit per eżempju bini
u sema u ma tarax il-mamkien, m'intix qatt ħatara bniedem. Għandek waħda sfera sabiħa tat-taraċ. Tat-taraċ. Titħax bija tant-ritratti. Le, probabli mux se jiftakar. Pero naħseb vera, ta' sajna tijajt, kellek wieħed. It-taraċ kien isu derelikt abbandonat, ġej xi lake. Għara, dika hija slipway dik. Slipway? Dik slipway għazzabbar. Isu... Into the void jismu ritratt. Sabiħa. Into the void. Into the void. Alright, għax inti għabbat kurzita sorjek telliftek mill-dana. Inti semmejt li ma tamilx nis, humans, jew living beings fil-ritratti. Fil-verita. Pero fil-verita naħseb inti dejjem għandek human element u aspect għax qiegħed in-naħa l-oħra tar-ritratt. Bravo. Mingħajr dak naħseb ir-ritratt tiegħek mhux ir-ritratt tiegħek biss ta' kull biċċa xogħol ta' arti. Mingħajr l-input li jkun hemm. Għalhekk nemmen ħafna il-mood tal-udjenza. Eżatt, il-mood tal-udjenza. Inti wara kollox inti għandek il-konsumatur hemm barra illi jekk mhux ħajjaraħ dar-ritratt, ir-ritratt ma jeżistix. Dabħal meta huwa jagħmel xi telegram, ma jkunx fil-final product kif inhu. Fl-aħħar imbagħad. Imma dik naħseb daqsxejn differenti ta' l-ewwel nett meta tagħmel drama, meta tagħmel film għandek ħafna moving parts, għandek ħafna nies li qed jikkollaboraw, għandek ħafna idejat. Fil-każ tagħkom m'għandekx ħafna idejat xejn. U laqqas għandek is-second or third opinion qabel toħorġ fil-pubbliku. Jagħmel iktar planning minni. Fimt? Jiena kull ma nagħmel just ngħid x'ħa noħloq tad-daħ. Fimt? Da għandu iktar planning minni. Jien ir-ritratt ikun lest qabel ma noħorġu naqbad il-kamera fidi, jkun lest. Inti tkun qed tistenna allura the right day għax tkun taf eżattament fej? Ejja ta'. Pereżempju jiena għatem ritratt ta' Malta għadni ma ġbittux. Diġà għandi isem għalih dar ritratt. L-isem ta' ritratt diġà lest. Naf kif irridu qed naraħ ħarejna u nalqajnejja qed naraħ dar ritratt lest. Morċet l-darbiet, dat it-titrekja naqra ħanajtek, naqra impenjattiv. Mort l-darbiet, kull darba nsib il-bahar mux qiegħed tajjeb kif irridu jien. X'tagħmel? Inti stilna sut tkun trid. U dik ma tistax. Le, mhux stilna sanzi, jiena rrid naqra żgħira moviment. Okej. Mhux baħar imqalleb, ħafna, imma mhux hekk. Imma f'dal każ għax jiena nkun irrid pereżempju noħloq kontrast il-blatt pereżempju mal-baħar. Jien ma nużax pereżempju polarizer biex il-baħar niskuraħ. Jien il-baħar tiegħi nkun irridu kemm jista' jkun jekk qed nixbed blata. Inti ma tistax tagħmel abjad fuq abjad għax ma taraħħiex. Jien irrid il-baħar jiġini milky white u s-suġġett tiegħi it pops up. Fimt? Ammur hemmhekk jien u ngħid kazzo. L-ora. Poġġi bel-qiegħda tagħmel bella kafè, pep sigaret. Le, l-ora. Isek ma toħroġ għal xejn. Issi minix sajjiet ma dik nismagħhom jgħidu anti tmur hemmhekk, tmur hemm barra. Tiġik hemm similirtajiet fiha l-ħaġa bejn is-sajt u t-ċajta. Jiena ngħidlek, jiena kont nistat qabel fil-passat, tinsemmilek 17 years ago. Kont nistat ġi min jafni, min jiftakarni. Kont nistat ġi kont tajjeb, kont nistat tajjeb. Kont bil-affarijiet u għadda. Mela, kont naħdem f'dak ix-xogħol ukoll. Kont bih. Il-hobby tiegħu u jaħdem fih. Kont nħu biex nagħmlu għax kont nifhem fix-xogħol nafx tinbih. Dika s-sajt pereżempju kienet xi ħaġa għalija li I was in the flow. Bħal fotografija eżatt. Inti, hemm ħafna elementi simili tittara t-temp. Sa ċertu punt tkun tifhem tikka żgħira fit-temp. Tkun taf pereżempju jekk ir-riħ qiegħed dik in-naħa u mhux dik in-naħa, mela jiena nukla ħammur dik in-naħa għax hemmhekk ħajkun żlieġ għall-baħar, jien irid imur hemm. Sħab. Jekk jiena ma jkolli sħab, mhux dejjem, jiddependi x'irrid jekk irid ritratt bi sħab. Immur f'ġurnata msaħba. Jekk jiena rrid xi ħaġa very minimalistic li jien irid noħloq statement bl-ispazju vojt bin-negative space,
iktar mill-drama fis-sema u fil-baħar, allora għalih nażel ġurnata fejn immur fejn il-kalma, il-kalmezza. L-istaġuni jiddettaw naqra. Għalkemm meta d-daħdi, x'issat naħseb waqt li jitkellem. Mela dara l-UFO meta kien qed jistat. Mela. U jien rajt il-UFO waqt li kont qed innaddaf il-pakka galli, żewġ delizzi. Mela l-ewwel UFO rajt jien 2007. Mela stenna, correlation. Dajsa kont. Issa waqt li jitkellem. Imma di l-uniku darba X'inhu? li rajtu xi ħaġa meta kontu għaddejjin Le. f'mument hekk, jew anomala, speċi tista' tiġri u tista' le. Għax jiena vera kurjuż fuq dal-affarijiet. Jien għastennejta. When you least expect it, naħseb tiġri. Però xi ħaġa li hija li taffaxxinani li milux meta konna minna l-podcast jiena u Mirko beda intervista li kont semmejta. Jiena rajt il-UFO tiegħi l-ewwel UFO tiegħi 2007. Għaddew 19 years sakemm arġajt rajt xi ħaġa u propju rajt xi ħaġa meta għamilt is-CA5 l-ewwel waħda. U mbagħad għamilt it-tieni, it-tielet, ir-raba', ħames, seba' u rajna 4-5 darbiet f'dawk is-seba' darbiet. Jiġifieri għalhekk mbagħad jingħatlek Lawrence illi naħseb il-CA5 illum il-ġurnata isni qed nikkonvinċi naqra żgħira ruħi illi vera taħdem. U inti titjib iżjed ma tagħmilha? Meta tkun qed tagħmilha? Ma nafx. Iktar naħseb jiena eżempju l-aħħar li meta rajt jiena dak il-flashes kien hemm Annalise ukoll. Ħadd ma rahom ftit nies rajnihom jiena Annalise, Gerald u xi tliet oħra. Però sajan ħanajlek orrajt, rajt il-flashes hija xi ħaġa vera stramba. Però jiena ma nikkuntentax bi flash. Jien irrid nara xi ħaġa bħalma rajt. Imma flash kien stramp, bdejt ngħid kemm ma Ejju stramp, naqbel miegħek. Imma kien qawwi kien b'saħħtu ħafna bdejt ngħid imma dak kif mhux jaraw. Saj, naqbel miegħek. Jien naqbel miegħek li huwa stramp. Imma minix ħanitfgħu taħt il-folder rajt UFO, rajt xi ħaġa stramba. Imma rajt UFO għalija bħalma rajt fit-2007. Bħalma rajt fl-ewwel CA5. U bħalma rajna f'April li għadda. Għal jiena bejnietkom nifhem illi issa jien ikun nixtieq jara, allura fill in the blanks iktar. Inti naqra iktar xettiku ma biex żgur niġbdu linja dan. Mirko x'raw daw it-tnejn? Jiena isek kollha għandhom similaritajiet, dejjem ishom orbs orange. Dawk l-uniku derit li tista' tikkonċepihom li inti tista' bis-sensi tiegħek tarhom. Fit-2009 qed jgħid naħseb. Jien fit-2007 li rajt jien mhux orb orange kienet. Ma tas-CA5 qed ngħid. Le, naf. Fuq CA5 qed CA5 orbs orange ejwa rajna. Isu Ember li kont rajt jien. Ember, isu dak il. Għandi mistoqsija ġejja mill-fatt li jew ngħira likom li m'għandix il-kapaċità li nara, jew inkella just curious biex niċċekkja daqsxejn. Mhux tajjeb. Meta inti is-CA5 iżjed ma tagħmel iżjed tesperjenza u tara. Inti l-preżenza li qed tistieden tara biss tħossa le vibrations le sens ta' inti ġili semmejta sens ta' diqa biża sens ta' li inti tħossu kien adegwat f'ġismek. Dik ħassejt imma jien kont iktar viċin milli rawhom dawn. Naħseb li kulħadd huwa mill-perspettiva tiegħu. Jiena pereżempju qatt ma ħassejt biża. Jaħseb ħassaqsini jekk il-perċezzjoni tiegħi hijiex li hija xi ħaġa pożittiva jew negattiva. Jiena onestament kieku saqsejtni dik il-mistoqsija konna ngħidlek ma nafx jew jieġbek. X'jiena ħassejt xi ħaġa neutrali. Għax hawn min jgħidlek thank you tal-li qed tidru. Jien ma ngħidilhomx thank you. Fimt? Imma stenna, mela l-bniedem, mela l-individu u l-fażi li kun għaddej minna. Dik jiddetta. Jiena naħseb. Naħseb jiena, fis-sens minn ġed ngħidulkom hekk jiena naħseb imma. Anke jekk inti tagħmel C5 tkun ilek tipprepara ħafna. 50-60 ruħ kien hemm, ġifieri biċċa xogħol loġistika kbira naħseb l-kbar waħda li kien hawn. Konna 55. Ma lix neżaġera però probabbli f'Malta l-iktar waħda organizzata. Iktar l-aħħar waħda ta' qabel 55. Ta' qabel 55. L-aħħar waħda konna biżnew 60. Mala konna xi 62.
Ma nżejt. Intom nies li forsi intom għandkom self-control u daw l-affarijiet ma tħallux illi naf l-entużjażmu jiġri bikom, però jista' jkun illi inti tiġi effettwat bi steps illi ma kunux fil-kontroll tiegħek. Eżempju, ġejt burda ta' naqra whatever, dakinhar. Jien naħseb illi teffettwak inti x'perception jew kemm inti tista' tilqa' jew tista' tkun open biex tara x'inhu jiġri. Għax jekk vera taħdem b'mod xjentifiku u b'mod illi hija studjata u spjegata tajjeb, dawk il-50, 60, 70 ruħ kollha raw l-istess ħaġa. Le, Kieku? jaqbdu jmorru n-nies. Ara, il-problema Ma mhux element ta' ħin għax telqu. Kull min kien għadu hemm rabħanna ġifieri, kull min kien hemm rabħanna. Per eżempju, meta konna 6 min nies fl-ewwel C5 li kont organizzajt u rajna dawk il-ġixorbs, konna 6 rajnihom. Kien hemm min eċita ruħu esaġeratament illi fimt. Imma ta' success reaction ukoll tgħid. Ejja, le, anki jien l-ewwel wieħed li rajthom. X'huma kienu qegħdin naħarsu lejja, jien isni San Pietro dejjem il-balla. Ġurnata nixtieq nagħmlu. Ejja, nixtieq nagħmilha wara matul il-ġurnata. Kos. Nixtieq nagħmilha, il-problema huwa. Issir? Mela, l-Skywatchers team. Skywatchers team ta' Jake Barber, bħalissa d-dejjem team ġewwa l-Amerika, huwa team li qed jirriċerka, research team li qed jagħmel din il-ħanajdu huma ma jgħidu l-CE5. Huma jseħħu l-affarijiet oħra ġifieri. Psionics team. Ma kelma Psionics kull ma hija li inti timmedita, tidħol isek ġo trans, hemm biċċapparat li ma jridux jgħidu x'inhu. U ma tisejħu l-dog whistle. Mux li nużawħu. Ma naħsibx li nużawħu. No, ma naħsibx li. Ġvi tones dejjem involuti fil-proċess kollu. Le, daw ta' Jake Barber le ma jużawx tones. Jużaw dik li tisejħ dog whistle. Imma sound. Ma naħsibx li hija sound laqqas. Tinsiex is-sound. Is-sound hija xi ħaġa li again it's suġġettiva. Jien nisma' frekwenzi li inta ma tismagħhomx pereżempju. Imma xorta sound. Ma jeleminax il-fatt li huwa sound. Right, kollox huwa sound fil-verità, kollox huwa vibration. Fimt? Imma tagħna huma iktar evidenti li huma sounds, huma iktar jkeddu mitruħu kollha jisimgħuhom. Did-dog whistle m'għandniex ma qlux x'inhi. Ma nafux hekk hijiex it-emit sound. Taf temit hija frekwenza li aħna m'għandniex kapaċi nisimgħuha. It's still sound. Tifhimniex ħażin, imma aħna ma nisimgħuhiex. Daġet naħseb jien. Jekk hemm forma ta' vibration sound involuta, qiegħda biex li qed nipparteċipa fiha tpoġġini f'dak l-istat, jew biex nistieden. Very good question. L-entità l-oħra li jaf is-sensi tagħhom. Hemm sensi ma nafx. Lawrence, it's a very good question. U ħanajdlek għalfejn it's a very good question. Mela, is-CE5 mija xi ħaġa li ma vvintajtix jien. Jiena sempliċement ġi Lawrence ta' riċetta ta' kejk fatlek l-ewwel. Jiena dina dis-CE5 vintaħħa Stephen Greer, Dr. Stephen Greer. U hekk jagħmilha, u hekk jgħidlek l-instructions kif għandek tagħmilha. Issa, hemm tip ta' loġika warajha? Le. Għardana jekk inti ħanajdlek isma' ħolli din il-bozza. Inti taf li titġib banketta, taf li titlen fuq, taf li dik il-bozza titħolla spanner, inti taf li tittaqbad spanner. Imma jiena lilek qed ngħidlek Lawrence ara, itlen fuq, aqqas ngħidlek itlen fuq, ngħidlek tittixel dak l-air condition u la tajtek remote. Qed kull meta intik qed intik riċetta, inti qed taqbad tajli ara, qafas dil-buttuna, ma tafx jagħmlu dawn il-buttuni. Jiena qed nafas il-buttuni, sempliċement għal Stephen Greer għalli għafaz dawk il-bottoni. Issa, qed taħdem, jiena naħseb illi out of 7 events naraw 5 darbiet. Is-success rate hija very high. Mela allura ngħid, allura temmenek li bis-CE5 qed tarawhom. Ġifieri mhux mit-tones, ġifieri qed tgħid inti. Jiena ma naħsibx il-tones. X'isema Mirko dik tas-circle tan-noti tal-mużika? Circle of Fifths
Circle of Fifths, imma. Circle of Fifths. Jiena naħseb istrina. Circle of Fifths edha tissemma f'dil biċċa tax-xogħol ta' CE5 ukoll fejn x'aktarx il-Griegi u l-antenati tagħna kienu jużaw dis-circle. Għax inti dik terġa' tibda u terġa' tieħdu fl-istess post. U x'hekk Mirko. Ara, l-sound kien jagħmel parti kbira anke mill-arkitettura gotika speċjalment. Inti pereżempju meta inti tara arkitettura gotika tara daw il-katedrali ikollhom dik ir-rose kbira li tittieqa. Dak jekk tarhom inti kollha cymatics dawk. U jekk inti tistudja eżatt is-cymatic ix-shape tagħha, tasal għal frekwenza l vibrazzjoni li użaw li qed jippruvaw juruna. Issa, dawn il-katedrali gotiċi, sewwa li għandhom din is-cymatic fuqha. Jgħidulhom hija vera cymatic. X'irridu jgħidu biha di? Ġifieri jekk inti you play these sounds in a particular town, in a particular city, bil-bini tinsiex. Illum nibnu bla doċċ aħna, dak iż-żmien kienu jagħmlu xejn bla doċċ. Dak iż-żmien kienu jagħmlu. Jekk qed tara gargoyle hemmhekk dak il-gargoyle mwaħħala xi ħaġa. Kollox kellu sinifikat. Jien naffaxxina ruħi nara l-affarijiet tal-antik. ċappetta tara bl-engraving, illum m'għadhomx jagħmlu daw l-affarijiet. Kien hemm armonija fid-disinn, ma kienx. Kien hemm armonija, x'inhi armonija? Harmony, x'inhi? Hija mużika. Vibrations. Kien hemm vibration, kien hemm tones. Ġiena nemmen l-antiki kellhom knowledge. Anki sounds. L-Eġizzjani dejjem bit-tuning fork ukoll. Żgur l-Eġizzjani tara ħafna tuning forks pereżempju. Ġifieri għalhekk qedlek is-sound naħseb li huwa fattu. 100%, s-sound mur ħajpoġihom hu. Eżatt. Mur ħajpoġihom. Issa jiena parti dal-Mike naħseb li intih mela, ħanikkalma. Mela, jien xorta naħseb. Is-sound li qegħdin nsemmu nistgħu morru lura fi żmien l-Eġizzjani però jibqa' l-fatt li jekk l-entità hemm barra tixtieq tidher, jixtieq jidher, jixtiequ jidhru, jixtiequ jkunu hawn. Jiddeċidu jidhru lil min lest li jarhom. 100%. Jew. Irrelevanti x'namlu aħna minn hawnhekk, nistgħu noqogħdu nagħmlu ħafna ċerimonji, nistgħu noqogħdu nippreparaw ħafna affarijiet. Jekk ħajidher, inti tkun aligned u bħala temporal measure inesistenti. Hemm każ. Hekk nifhimha, hekk inħossa. Hemm każ partikolari, nsejt jismu dak. Insomma, dak kien hemm wieħed u somehow fetaħ il-bib u rat l-Italjeni u daw l-Aljeni nħasdu. Għax suppost ma rawx skontu mill-lider, ġifieri għax kulħadd kien hemm in-nies għaddejjin, ġifieri u kif raħħom. U stroma bis-serjetà, ġifieri. Qed tifhem issa ma Jiena storja bħal di jiena Lorenz. Nismagħha, mbagħad nieqa' femta. Ejja ma Fimt? Le, all right, nismagħha. Ma mbagħad nieqa' fehm ma noqgħodx fimt naħliħin fuqha. Għax dat tip ta' stejjer sajjan jiena xorta ma dammek mill-fuq l-iskaffa, fimt? Le, 100% distorjata u fuq l-iskaffa. Fimt? Kollox nisma', għalhekk għatlek kollox nisma'. Storjata. Jien nara dil-ħaġa jisu jew aħna x'aħna ħlejja inferjuri fis-subconscious tagħna, aħna dejjem inħarsu l fuq, jew jista' jkun li qegħdin nħarsu lejna minn futur jew mill-passat, aħna l-istess nies. Ma naħsbux li jistgħu jiżbaljaw dawn l-aljeni għattajt. Ma naħsbux li dawn jista' jiġi rana, ma mhux suppost ma nimmaġina qas nikkonċepija dik il-ħaġa. Dejjem inħares lej. Ma ħanejlek jien ara. Bħalissa qed nagħmel nikteb xi ħaġa. Dak huwa żball banali sewwa li qed issemmi. Imma kien Richard Dawlan isemmi storja oħra fejn kien hemm tifla ma' reġol qudies aw kien hemm dejjem in-nies libsin bil-blu. Bdew jitkellmu u dibdiet taqralhom moħħhom. U kien hemm każ ieħor ta' wieħed imlaħħaq fil-militar. Imma mhux suppost raw, jiġifieri inti ttapjajt daw raw xi ħaġa li mhux suppost kellhom jaraw. Semaw u t-tifla ndunat li ma kienux nies normali. Ma tkellmuha fl-aħħar għalula sma' inti
tkellmu subconsciously, mhux bil-kliem. X'ikunu ma ghost, aliens, xi preżenza X'inhu ma kif ghost? tista'. X'inhu ma aliens? I know, huma labels sewwa. Għetli zbal banali. Mela għat mur lura fil-passat fejn inti tibda tara dawn l-allat qed jiġġieldu ma' xulxin. Sawa, u min jizzar ma' parts bat jerġgħu jaqduh. U min jagħmel affarijiet, u min pereżempju Alla joqtol lill-Alla ieħor. Jiġifieri daw, if they bleed, they die. Mhux hekk. Fim bħal tal-Predator, biex hekk jgħidu. Eżatt, If it bleeds, it dies. Anke Batman u Superman kien għallu. Ukolli, Again, hemm ħafna stejjer, fis-sens hemm ħafna kitba, hemm ħafna li għaddew minn ġenerazzjoni għall-oħra. Element ta' storytelling huwa sabiħ, ħafnin jaffaxxinani jiena vera nixtieq inħoss iktar. Mhux li nemmen jew ma nemmenx, għax kultant l-esperjenza tiġi fuqek u temmen jew ma temmenx jekk ħatejxa, ħaqek tgħixha, ħaqek tarhom. Għandek rakkonti eżempju bħal dik ċiniża, ta' ċiniża li kellha ras ir-raġel tagħha ġo bawl. Mhux ċiniża, hemm dak ir-rakkont fiċ-Ċajna li mara ġiet mill-baħar ġew jisu fuq tal-ħadid. Mela. U kellha ras. Hemm x'ismu hemm scroll, hemm kitbiet. Ġifieri Hemm storja li ġo ċajna ma nafx li ma fi żmien feudali imma. Jgħidu li ġiet mara li ħarġet minn ġo letteralment oġġett li ddiskrivewh bħala ħaġa li dak iż-żmien ma kienx jeżisti. Wait. Din naħseb storja li esploraw għal-Pixar kienu. Jista' jkun? Jista' jkun. Ejja ta'. Mirko ma nafx jekk issibx il-film, feature film kien, artistiku ħafna sabiħ u l-istess il-Ġappun, mhux Ċina, m'għandu jkun hekk Ġapan. Menti ċajnat? Ġapan. Ħarġet minn ġabambu. Le, din. Jew din oħra. Le, din. Għax għalien ma ġiet iżżur id-dinja u għamlet mill-qamar. Għalhekk ġabu għamil hemm tagħmilha dik l-istorja. Insejt x'isem Astra. Ma nasibx li Pixar imma. Pixar ta'? Pixar. Jekk tiftakar. Watercolors l-effetti, mhux tipo Pixar kif nara kif nassoċjaw. Dak il-graphics. Fil-fatt vera artistiku ħafna. U jidher li jekk kien hemm element mill-qamar u tifla li letteralment overnight kibret. Kienet baby li toqgħod ġo palma, ġo human hand, u mbagħad kompli tikber. U affaxxinanti ħafna vera l-istorja. Hemm element artistiku. Issa probabbli kif nispiċċaw niftakar l-isem, niftakar minn għamel voice acting u kollox. Però Mela xrajt film. Fija kont qed niftakar ma kienx hemm dak l-element ta' ras maqtu jew fejn kontu sejrin biha ta'. Mela xrajt film ikunu koppja. Qed jippruvaw jixxu dar. U mbagħad jibdew jgħaddu żmien jissakru ġoda l-villaġġ. Id-djar ikunu kollha l-istess. U mbagħad isibu baby xilla. Ejwa naf li mettajt. Xilla rajsu. Nżejġ ismuha. Aħfir li għax issa Princess Kaguya għandekum? Hekk ismu? Għandekum xi ħaġa hekk. Hekk ismu. Xi ħaġa Princess Kaguya. Ikunu kopja tifittxu dar. Le għal tal-liħor. Mal dak tal-Pixar, sorry. Alright. Insomma, u mbagħad wara dal-aħħar bdejt nara dokumentari fuq dal-film. Għax meta kont rajdu dal-film qed kemm vera fucking blasens dal-film. Ġo l-istess post, ġo l-istess dar. U mbagħad bdejt nara dokumentari fuq dal-film u qed l-ostja men, qed kif m'għandunajx. Dawk it-tnejn dawk il-koppja kienu qegħdin isuqu men, ħabtu mietu u baqgħu ġo l-istess post. U kienet jesperjenzaw dik ir-realtà. Loop? Le, mhux loop. Le, mhux loop. Nsejt l-ostja jismu. Le, mhux li sem tal-da. Jillupja l-time. Tillupja teħel isek f'dak u ma kien. U ma dimwaħni ġoda l-post l-istess, djal l-istess, jek jipruvaw jaħarbu minn ġoda l-post jaġaw jispiċċaw qoddim ġoda d-dar. Per eżempju, tajdu lup u għatta t-semmi dil-istoria ta' dal-film. Għax inti l-ewel battinna fuq il-trickster u għafna emmek. Xeħin xie sadilu, ma nafx u hija. Issa, għax di tal-lup u di li t-semmi sajjan l-inti
jaġġu dal-post imxejt u spiċċajt arġajt fl-istess post. Il-trickster element, dik li kont ħanajlek l-ewwel hija, illi inti biex taraf il-trickster element, irrid ikollok dik li tissejħ bl-Ingliż jgħidula discernment. Li inti mhux tieħu l-entità face value, mela tajli fl-ma sens. Mela inti naf derlek it-sejju li taf li mejjet 20 sena ilu. Għaliex der li t-sejju? X'qed jipprova jgħaddi li messaġġ? Għaliex der? Għaliex qed jidher li t-sejju? Għax ma derritx it-sejja? Għax qed jidher biħwejjeġ? Nibdew nistaqsu dawn ħafna mistoqsijiet. Trickster element huwa li inti nemmen, ġiedi qed ngħidha ċara li jiena nemmen li jeżistu entità madwarna entitajiet jeżistu, mhux jgħixu, jeżistu. Għax il-kelma ngħix Aħna ngħixu. Huma ma nafux kux qed jgħixu jew le, jeżistu, ma jeżistu. Li dan l-entitajiet qegħdin magħna qegħdin jisimgħuna. U jrid xi ħaġa minn Lawrence. Il-Lawrence mhux ħajdillu bħala jinnaf tiġieġa. Ħajdillu b'mod biex Lawrence jiffamiljarizza miegħu. Ma jieħu shape. Jieħu forma. Familjari għalik. Biex inti tirrelata miegħu. Tikkonoxxih. Fimt? Dak huwa trickster element. Issa. Di ovvjament hija teorija tiegħi. Ġifieri m'iniex qed ngħid li dan huwa fatt. Imma Ġifieri trickster ikun jaf sew il-background tiegħek. U jkun ilu ħanajlek element ta' ħin. Bravo, dik konġejbija. Ma nafx hekk qatt ma ġbiddem Gods u Dargons. Mhux hekk. U dal-aħħar bdejt naħseb fuq għal-ħaġa waqt li kont qed naqra fuqhom. Jisu l-istess Trickster, mhux hekk. L-istess ħaġa. Di ħanajlek ara. Mela, jekk hemm entitajiet li they live outside space-time, mela daw jafu l-passat, jafu l-futur, jafu l-preżent, jafu x'ħajjiġri. Mela, they can manipulate time. Dejjem l-istorja ta' Tobit, sewwa fil-Bibja, fil-apografi għeda. Jekk taqraħħa di l-istorja inti, meta inti għandek dan l-anġlu illi ltaqa' ma' Tobit, u Tobit kellu missieru qed jama u da għamillu pjaċir u riħ x'għandu jagħmel biex u mbagħad talbu pjaċiru. Allu sma' għallu ma jiena salvajtlek il-missierek, tajtu l-visna. Inti tittamilli hekk u ġalu jiżżewweġ il-kuġintu. Dil-kuġintu kienu mitula sabat il-ġin. Ejju, dirra kontajta għali. Xġara, dil-kuġina għallu inti iż-żewġa mbagħad nieħu ħsieb jien għallu. Di għallu waqbad l-istess ħuta li ħraq li użajt l-intern tagħha biex tiddellikom majna jmissierek, għallu ħaraq qudiem il-mara tiegħek. Għallu u ħalli fidejja. U da ħareġ Asmodeus xitan. Li ħaraq ħuta. Asmodeus huwa assoċjat mal-element tal-ilma. It's an aquatic figure, aquatic demon. Jamlu naqsins. Ġara, dal-anġdu, qabat l-Asmodeus minn Runu u tafaw fil-desert. U l-istorja ta' Tobit barra bid-daq. Tobit ma jafġar iktar. Sawa? Ġara 3000 sena wara, ġoda d-desert. Kien hemm raġel u t-tant ta' Asmodeus. Min kien dar raġel? Kien Kristu. Ġifieri, x'għamel dil-entità dal-anġlu? Mela ħaforma familjari ta' bniedem biex jiltaqa' ma' dil-persuna, ma' Tobit. Seta' kien Lawrence, seta' kien Sajan. Kien jaf li kellu problema u kien jaf li seta' jgħinu. Għenu, għallu sar daktejn lili. Iżżewweġ il-kuġintek. Ġew ovvjament kien jaf li l-kuġintu għandha l-daxxitan, ħarġu la minn ġo fiha. Nara fl-istess mhux jisom qed jiggwidawna jikkontrollawna. Indirettament qegħdin jinfluwenzaw. Ma jispjega Jacques Vallée dak Masters of Deception. Eżatto, Masters of Deception, no? Indirettament għalkemm inti hemm regola li tgħidlek illi dawn il-watchers ma jistgħux jintervjenu direttament lejn il-bniedem, mal-bniedem, imma jistgħu jagħmlu naġis, ituna naġis. Għandhom ħafna moving parts. Dik l-istorja ma nafx hekk qatt smajt biha tal-kokun tal-farfett. Ma kien hemm raġel ra kokun ta' farfett u qed jara jistragilja dal-farfett joħroġ minn ġol qoxra. Dal-ħanejna u mar ħareġa x'ġara dal-farfett miet.
Għaliex il-farfett miet? Għax il-kokun hija ddiżinjata biex dik il-pressa li tagħmel fuq il-ġwienaħ iġġiel il-farfett jippompja d-dem ġol ġwienaħ biex jissaħħaħ. Biex jikbru. Allora inti tajli allura għalhekk daw il-watchers ma jintervjenux direttament. X'seta jagħmel dak ir-raġel biex dik il-farfett ma jmutx? Ma jintervjenix ħalli il-proċess għaddej? Kull ma seta jagħmel, taf seta jagħmel jekk kien hemm kelba, attusa, whatever, jew asfur. Jara li ma jkunx hemm surroundings ta' periklu. Jagħmel l-surroundings tagħha u jħalli hemm. Let's nature take its course. Għax inti jekk taqbes il-proċessi, inti taqbes il-proċessi. Sawa, maġina jiena mmur 1000 sena ilu. Meta daw kienu iħokku skuk flimkien biex ixalu n-nar, jiena mmur l-om blighter, jgħidu da magician. Sa' mant jom blow lampien, jom flame thrower. Fimt, ma daw fil-li. Vela ġivom. L-għal tistennu il-beraq biex jqabdu l-għom ximkien, un bat mur l-għament bil-flame thrower. Dini fima tal-kokun, l-analogija tal-kokun nifima perfettament, għax aħna nafu li jumbat isir farfett, ġviri dak l-iskop huwa dak sewa, pero l-iskop tal-umani huwa li jiltaqa' ma' entità akbar dejjem, dak huwa l-iskop. Ma naħsibx le ta'. It just happens għal dawk li jiddeċidu li they sort of imorru and they venture biex jaraw daw l-affarijiet. Ara, jena farfett ġo kokun l-eżistenza u l-ħajja tiegħu hija appuntu biex jilħaq il-milja tiegħu jisir farfett. Ekku. Maħna ma nafux il-final destination tagħna, tinsiex. Aħna ma nafux. Imma esperjenza jena ħafna final destinations ta' ħafna nies u rajnihom fil-finitudni tal-ħajja tagħna. Fil-kollettiv qed tajt jew fil-personal? Fil-kollettiv, fil-kollettiv. Il-humans qegħdin hawnhekk jitwildu, jikkonċepixxu lilhom infushom, jirrepetu u jażlu xi jagħmlu ma' hemm il-limiti. Inti mbagħad b'moħħok tipprova tesperjenza u tesperimenta affarijiet oħra, ma ħafna mill-oħrajn, ħafna nies normalment jitwildu, jiexu ħajjithom u jmutu. NPCs. Alright, non-player characters. Non-player character. Li nemmen bija, però impostom. Intom kif iddeċidejtu li m'intomx NPCs? Meta kien il-punt? Meta kien il-punt li inti realizzajt li m'intix hekk? Once inti you start questioning these questions. Mhux il-creator jiddeċidi inti x'inti? Le jiena naħseb li kulħadd huwa magħmul l-istess. Kulħadd huwa magħmul l-istess, kulħadd magħmul bl-istess kapaċitajiet. Sorry, ikun hemm glitches, ngħidulhom hekk. Mhux kulħadd jitwieled tipo bix-xahar. Fimt? Dibotta. Le, għalla bħalek. Ġiveri jena għax jena tlek kullħat jitwilet l-istess. Kullħat jitwilet bl-istess opportunitajiet, imma f'ċirkostanzi normali, f'ċirkostanzi fejn memx problemi għanajdu hekk. Issa, il-fatt li jena omt, għax il-ħajja waslitni f'punti f'ħajti fejn jiena kelli nqum. Predestination, ma nemx bid-destin, ma jena jdu empjan għal kulħadd, jenek naraħ. Xinti, meta semmejna l-NPCs għatlek hemm postom. Kollox hemm postu. La ploba, la World of Warcraft, għamil 7 snin la World of Warcraft jien, minna l-NPCs, l-loba ma tistax tamna. Għax kiku mandakx il-bosses, kiku mandakx il-mob, għaw l-imbarazzi li t-ġilet kontrihom, dakum NPCs, non-player characters. Minnu l-hero? Il-hero huwa il-persuna, l-karattru, u l-karattri l-oħra. Dakum huma l-heroes. Issa, jien għantik żewġ scenarios, għax inti għatlet li x'inhija the ultimate destination tal-bniedem. Imma il-bniedem meta tajt bniedem Lorenski, tellu, Zajan, jew the general collective. Inti dejjem lilek tara, inti dejjem b'mod individualista. Għax jekk semmejt l-analogija tal-gaming sewwa, jekk aħna naqbdu b'kunċett li inti għandek il-non-player characters u inti għandek il-hero, il-player li qed tmexxi inti. Però f'kuntest mbagħad multiplayer. L-oħrajn huma kollha non-player character minn perspettiva tiegħek, ma dawk kollha għandhom individwu ieħor għaddej. Le. F'każ
Imma- jekk inti qed tilab PvP per eżempju, player versus player, sewwa, nitkellmu terminoloġija tal-gaming issa. Kinti qed tilab MMORPG, sewwa, bħalmija World of Warcraft, u qed tilab PvP, mhux player versus environment PvE, sewwa. Inti PvP taf li jiena qed niġġieled ma' persuna wara dak il-pupu hemm Lawrence, ma nafux. Min naf li hemm bniedem warajh, mek inti sibt biċċa whatever NPC u ġi attakkak, inti taf li warajh hemmhekk M'hemm xejn programm. Programm hemm. Għalli kemm taddaħ il-realtà, fil-li qed narak fuq solitaire fil-li ħabibti. Le, apparti tadda, vera onorat. Fil-li qed narak fuq il-television. Pero amazing. Stramba, u realtà. Il- Stramba xejn. Prosa tu thank you fil-verità. għax ili biex nidħol fih is-suġġett u daħħaltni fih is-suġġett. Issa ħanna Mela għax jiena ngħidlek konsekwenzi. xi ħaġa. Stramba, Għax da ma jafix. Mux stramba. Mela jiena Lawrence mhux għax fitxu. Jiena Lawrence, ġifieri Lawrence Mark Doneo. Kolla tal-ostjoni. Lawrence jiena wieħed minn dawk l-atturi favoriti tiegħi jew Malta. Vera. X'qed ngħidlek mhux għax fitxek taf. Problema li hija biex Mark Doneo, Annalise, fimt issa rajt. Yes. Vera, ġveri, Annalise per eżempju għanda fan club id-dar. Tifla tijaj u l-boyfriend taħħa, Feris. Le, dik nifim għamma. Fimt? Analisa din nejda sawa. Issa, jiena u Lawrence, tant meta ġejt naram dar il-qala, jiena dak il-film jiena fissajt fuq. Tant oġobni dak il-film. Rajtu bicċa minnu, jimbicċa. Rajtu darbtej cinema bizbis, dak il-film. U specifikament, ritratt ma' Lawrence. U għandi ritratt rajtulek, għandi ritratt ma' Lawrence jien. Da, tinsemmek 2020. Naħseb qabel, ta' hemm dar il-qala kien ma jistax ikun 2020. Covid, għandek raġun. Għax kien hemm il-Covid. Le, xi 17 ta' kien. 17-18 mela. 17. Kuħat li tajb il-nexxini nara bicċa minnu għand ħabib tijaj u Kemm musablaq tal-ġen. Dak għand il-poster bil-firma tiegħu ta' Doneo tal-Oasis. Niftakar. Għadu għand il-poster? U tiftakar meta one kont skużajt ruħi għax ma nsejt fis-serjetà. Skużani, jekk hemm inti tiftakarni. Le, però vera, ma tiskanta, jiena nipprova nagħmel mezzi li meta jkun hemm daw tip ta' interaction mal-udjenza u kun hemm hija xi ħaġa sabiħ ħafna, nipprova ngħix il-mument. Però tiskanta ta' u ħafna midrabbi tiltaqa' magħhom daw in-nies terġa' xi jkun narawk xi darba jennaf għax isemmulek solitaire, isemmulek l-ewwel, isemmulek l-oħrajn ta' seklu ilu. U dejjem isek tiltaqa' mal-istess nies, però lilek kif imbagħad iltqajt miegħek. Solitaire tal-karozzi. Taf li dak jiena kelli Honda del Sol. Ma tinsemmilek 20 sena ilu. Kelli Honda del Sol. Dak 20 sena ilu dak fil-fatt. Kienu talbu ili għal solitaire għaskon naf x'inhu. Għattilhom no way, għattilhom dik ħadd ma jsuqha. Stenna taf li naħseb dis-sena 20 sena solitaire. Marki kollu Jista' jkun għax korreġina. it-tifla tal-20 sena fi Jannar. Jien għandi kun 2005 dak kien ta'. Wara Fast and Furious. Għax, Qatt ma rajtu. Kien hemm Mirjana. Niftakar, dak kienu kien matul na 2007. fi email, la naf ċempilli xaħat, tinsejt. La jien kont narax interessanti. Tsemmi 20 sanilu tinsemmilek. Double ċaħat mini. kien għall-isma, għall-dak il-Honda. Kun nidħolek fija. Kif toqgħod l-mini? Ta' xattu ila. Vera, insomma, minni. Biex kont tikseb b'kubtej kont tikseb. Le, deka modu fissa nsejt, imma ovvjament ċertu sewqan u stanzu hekk mhux jien kont nagħmelhom. Jiena lija kont inħossa stant li nidħol u noħroġ minna niġri. Kont inħossu stant li ma naħbadx rasi eżempju, probabbli naħseb hemm xi tejk illi ħbad rasi mdeħlu ħireġ, imma minni kienet komda, kienet ħelwa. Speċjalment ma tamorna kwarta milu hekk, imma issa bih illi mbagħad tara kollox lest bil-movie magic element illi tara l-istant sit il-karozza jaqbad bil-handbrake u speċi dawk l-affarijiet vera sbieħ u sbieħ speċjalment ma tiltaqa' ma' nies li apprezzawhom. Meġek. Dik iktar u dak iż-żmien naħseb solitaire
kien ġej mill-fatt li xi sentej qabel kien hemm Fast and Furious, kien hemm ħafna buzz. Illum il-ġurnata ħallif in-niċċa ta' dilettanti ma tantx għadek tisma' b'karozzi. Kien jaġbuni dawk il-mini. Dak iż-żmien in-niċċa tant kienet b'saħħitha, kien hemm dawk li kienu dilettanti tal-karozzi issa, ġumbat kien hemm dawk li kienu dilettanti tas-sound fil-karozzi, u kien hemm dawk li kienu dilettanti ta' karozzi li jagħmluhom il-kit. Kienu isu business kbira għaddej. Imma mbagħad kien hemm il-mainstream. Proġett Adoneo, fuq stazzjoni li kien vera normali li tara drama ta' ċertu kalibru, ta' ċertu livell, u l-interess sploda. U dik kienet xi ħaġa hekk, anomala. U għamel imkien. Kienet xi ħaġa differenti mhux dejjem Madonna tax-xoqqa. Battikati, ma rajtu solidarji. Battikati kbar kien. Storja tajba interessanti u fatwali għax hemm ċertu affarijiet vera sbieħ ma rridx inkun spoilerifik. Issib mod kif taraħ, mhux mod illeġittimu, ġifieri le, però hija vera. Vera. Kien tajjeb kif ratu t-tiflammaratu. Għal dak iż-żmien kien tajjeb. Fil-verità, il-karozzi mhux li jidru dejjem, u ma tgħidru lek il-karozzi ftit istanti, ftit ċeni kun hemm. Ma dik nafa xiex kien jagħmel. Il-build-up u hija. Il-build-up kien tajjeb. Mark il-kidba tiegħu hija dwar human interaction. Situations li jkunu out of your control. Kien iħallik biex toqgħod tara karozza. Jien pereżempju hemm dar il-qala li hija kapolavur. Għaliex huwa kapolavur għalik? Illa kemm ġobni. Paragonat ma' xiex. Mela, l-qatl il-gosti kollha ġifieri tikol the boxes. Fih, per eżempju, l-karattri oġbuni kollha fis-sens ta' anke l-mod tal-istorja kif kienet, karattru tiegħek, per eżempju, jiena karattru tiegħek. Aw minn ma raħx forsi. Ma rajt, għandek raġun. Spoiler alert. Ma rajtux kollu jien. L-isma Danilu li ħareġ sewwa ġifieri. Sorprendini l-karattru tiegħek, per eżempju. Karattru ta' Mark, all right, Mark tipo naf x'inhu, take him as I am, allora jien kont naf x'ħajġri b'Mark, fimt? Imma l-karattru tiegħek sorprendini ġu l-kidba dak Marko kidbu, u xek. Hija kapolavur tal-bliħ dak. Ngħidlek rajtu 3 darbiet, 2 minnhom rajtu mis-sinema. Bħalma rajt Castello darbtej, rajtu Castello jien. Sinema? Darba miegħek? Castello film kidba tajba, l-fotografija. Kollox, komplotu. Vera sabiħ. U anki pala performances, għax jena mbagħad noqgħod isek you dissect it iktar ma tarax. L-ewwel tgħix l-impatt. Anzi jiena ta' Castello rajt ukoll il-ktieb. Tarġa. Però again, meta taraħ viżwalment għax imbagħad inti jekk inti tkun isek predispost li intu taqra toqgħod timmaġina. Mexek. U vera kien sodisfaċenti ħafna meta taraħ il-jumbled narration, il-narrative tiegħu kif kien, il-production values, in-nies involuti, il-talent. U le. Per eżempju, Castello, jiena Frida Kawki, per eżempju, jiena waħda mill-attriċi li vera toġobni. Jiena titħax. Aħna għadna naraw simpatiċi, id-dar, u naħseb rajnieħ 25 sena, ma rajnieħx, ma rajniex najlek 25 darba, ma simpatiċi naħseb rajnieħ 20 darba. Kollu, bidu sal-axħar, kull jum. Għal-minet jara l-barra, jek tkun għat toħorġu ma mara u tara simpatiċi iktar minn darba, dik red flag kbira. Kbira, ejwa, red flag kbira. Isma, jek tiddeċidi jaħanet kemmu fuq. Red flag. Jek tiddeċidi li tara red flags, ħatarom dejjem red flags. Semmaj biex ma nqodux nallarmaw ħafna nies. Simpatiċi tal-kidba tal-Jino Grek, il-mibkil Jino Grek, għalija kien naqra iktar kellu dak l-element umanu. Taraħ darba, rajt. U bat isu ovvjament marrit li neħħelebda. Ma nixba naraħ. Ma taraħ iktar minn darba. Isma dak it's a comfort watching. Bravo. Bħalu hemm The Office, għandek Friends, għandek Big Bang Theory. Big Bang Theory, għandek 2.5 Men. 2.5 Men. Kolla. Jien il-mara ngħidilha tfa' simpatiċi.
Kun għadin nieklu, per eżempju, tfa simpatiċi. Għedin naġlu għedin nitfaw simpatiċi fuq l-istess level tal-oħrajn. Ma mux simpatiċi Pero bis. lokalment. Għandek mux simpatiċi bis. Lokalment. Ma inti mux simpatiċi bis, għaxaw min jaralek, la jibda jaraħħom, l kolla ura xaxin, jaralek simpatiċi. Għombat il-Madonna taċċoqa. Ma jek inti tara skeda li mux għat kontrolla inti. Imma bat kif tispiċċa dawk terġa' tibda. Eżempju, simpatiċi. U bat terġi il-Kristu għal kemm darba ħandu naraw l-istess wieħed. Xtajn. Isma, comfort, Comforting ħafna. Ejwa, ma taraħ. Per eżempju, jena l-iktar series semmejtu Big Bang Theory. Jien daħan nitfaw u rajtu. Taf xem tajb ukoll mhux riċenti, ġifieri, Schitt's Creek. U interessanti. U ma rajtux kollu. U interessanti. Ovvjament, daw li għadin nsemmu, illum il-ġurnata ma tantx għadhom jiktbu dak il-mod. Għax ikunu daqxie all out. Big Bang. Ħabba zikta u kalċero li għanna. Illum il-ġurnata. Spiċċa ħażin dak Big Bang. Ma isma dak kien hemm 12 staġun ta' 3 kwarti tal-series li nkidbu u li kienu jisiru. Illum jekk ix-xandarhom ma la jrissib xi wieħed b'xaroblu u jiġi għajlek ismu x'ħattolija. Xella fuck off. Again, jekk inti m'intix jenek nifhimha, jekk inti m'intix l-udjenza ta' dak il-prodott, għaliex irid inneħħih. Mhux hekk, tarax. Jenek nifhimha. Però mbagħad jien irid ikun sensibbli biżejjed, jiena qisu ma nkunx impulsiv fid-deċiżjoni u fil-ħsibijiet tiegħi, però jekk jena naf u nirrispettak u naf illi lek ma jogħġbok xi toffiħ u ħana ħammurru neħdu Maċedonja ta' frott. Ngħid mala dikinhar ħanġib xi ħaġa li kit jista' jiekol. Imma mbagħad ma rridx inkun ardit u arroganti biżżejjed le ta' jiena toffiħ għandi aptit men. U toffiħ tittieħu inti. Jien naf min jaf. Aw min qiegħed jasal hekk imbagħad. Speċi jridu nsibu way. Jien naf min jaf l-iskript, jaf ħafna mill-iskript ta' simpatiċi bl-amment, ġifieri. Again, jena naħseb li jek tkun taf l-iskript tal-ewwel ftit staġuni tal-ino. Hemm ċertu episodji li naħseb li jiena nafhom bl-amment ukoll. Sitwazzjonijiet hemm battuti hemm. Meta konna nilgħab World of Warcraft jien. Ovvjament kien ikolli headphones ġew id-nejja bil-mikrofon. Jien sħabi li konna nilgħab magħhom. Kienu jisimaw simpatiċi, background. Taf id-diska ta' simpatiċi. Senna, ġeniti kont tilab Warcraft. B'simpatiċi għaddej background. Mux nisimaw jinta, nisimaw l-mara tifla. Daret flag ġviri jek, ikun? Naħseb, iktar minn Sħabi kienu jgħidu li simpatiċi ta' l-ħin kollu għaddej simpatiċi. Jikon nuħu pieċir nisma il-kazetti ħin kollu ta' Don Victor Grek imma. Isma simpatiċi. Saqbizna naħra. Pero simpatiċi jgħed naseb f'kuntest ta' Jira naħseb li xaħġa li jidentifikana bħala Maltin, jekk ikonna nesportaw serje li kienet ta' ċertu popolarità u daħlet fid-djar tan-nies. Il-Covid ikkontribwixxa wkoll. Kienu korrenti. Kienet titkellem fuq affarijiet korrenti. L-episodji tagħhom kienu jkunu jekk pereżempju għamel terremot ġimgħa ilu, l-episodju li jmiss terremot, tiftakar kif kien. Illum narawh ma nistgħux nifmu xrajna fin-90s. Sewa. Dinji differenti. Kienet dinja differenti. Is-sempliċità tal-ħajja anki il-mod anki kif kienu jitkellmu, orrajt, illum ma napprezzax jien jekk nara d-drama Maltija, illum irid nitkellem, irid nisma' kliem kif nitkellmu aħna. Meta kien. Per eżempju, jiena xi ħaġa li ninnota fil-teledrammi l-antiki. Jużaw frażi, jużaw kelma. Inti għat-tonalità ma għattejt. Le, jużaw kelma, aħna taf kif nitkellmu, l-Malti jitkellem normali, aħna pal medin nitkellmu issa. Aħna nitkellmu kollox fluent, normali. Imma fil-teledrammi antiki. Fil-teledrammi antiki jisu kollox jisu robotizzat, kollox. Imma daka mux Malta vista. Jajdu ħafna kollox sew. Dik jena d-dajjani, kollox sew. Tajdi xaħġa kollox sew. Imma najda aħna ma nitkellmux kollox sew. Bħal mos. Għax ma namlux teledram u n-nies jitkellmu kif jitkellmu n-nies tad-dar. Fimt? Nifhem li dak iż-żmien kienet xi ħaġa hekk.
Jista' jkun ukoll Kit illi jiena qed nifmek għax jiena naħseb l-istess jien kultant urtani, imma tgħid mhijiex xi ħaġa li qed tirrifletti għax kienet issir fl-antik. Illum niltaqa' ma' ħafna nies jgħidulek il-ħabib tiegħi naħseb hija drawwa. Jiena ma ngħidha fl-ebda kuntest f'ħajti meta niltaqa' ma' xi ħadd ngħidlu ħabib tiegħi jisma'. Le, mhux hekk. Inti tindirizza ħabib tiegħi. Le. Imma hawn min jgħidha, hawn min jgħix. One-offs ta'. Imma ma nafx tkun, imma hawn min jagħmilha. U dik naħseb tal-kollox sew jew tas-sew, jiena nassoċja bħalek ta' xi ħaġa antika, ta' xi ħaġa li forsi konna nisimgħu qabel. Però illum il-ġurnata tisma' dawn in-nies li jitkellmu hekk, One-offs. Ikunu one-offs vera, imma tkun realtà tagħhom. U mhux tagħhom wieħed individu wieħed out of ma nafx kemm ta' tkun jew ġejja mill-familja, jew ġejja minn kuntest ta' Għaliex pereżempju raħal partikolari ma nafx. Jekk ħajsir teledram. Pereżempju Mark Doneo jitkellem kif nitkellem jien. Alright, jekk irid jgħidlek Mark hekk jagħmel. Interessi għall-karattru tiegħu. Mark juża pereżempju ċertu kliem kif jitkellem il-Malti u żopp. Fimt kif nitkellmu aħna. Pereżempju, alright, nifhem li mhux ħassem dawn l-affarijiet simpatiċi, imma jekk inti ħanajlek iwa, jew ħanajlek ta' ma jgħidlekx kollox sew. Imma Malta x'drajnek, għax eżempju Italjani jitkellmu ħażin. Żgur, kazzoti la kazzoniżel. Imma mhux kollox ta' di mhux kollox. Hekk inti tista' tara eżempju serje Il-Komissarju Rex eżempju. Niftakru. Taljan. Jew inkella pataflun ieħor jekk inti xtara Mediaset jew Rajda u kollhom ħafna li jkunu weekly u ġili anke jkollhom daily, ma jkunx hemm kollha li jqogħdu jużaw kazzota. Dik kif qegħdin ngħidu. Ikollok serje li tkun adattata għall-familja skont il-faxxa tal-ħin li ħatara. Imma ħsibkom ħadd morru u kollox sew. Ejja. Inti tajċej pastas. Ħsibkom ħadd morru għal fuq dak li tip ta' script li jkun stilted, illi jkun l-interpretation tkun b'ċertu polite form, ħafna diskorsi li ma jkunx hemm da'wa waħda, imma jintuża kliem illi forsi anke il-prepoz inti kif tkun. Imma dak terġa' għandu stil tiegħu, dak jgħix anke llum il-ġurnata jeżisti. Tista' tagħmlu. Però jekk naraw films ta' 60s u 70s u anke qabel, ġieli kien ikollok interpretation li tkun kbira, ħafna eżaġerata, anzi kien ikun difett li jirriflettu r-realtà. Għax ir-realtà, ħemmenhom inti semmejt li it's boring. U jekk inti tittara xi ħaġa, ma tix tara xi ħaġa li tirrifletti il-mandejn ta' kuljum, tittara xi ħaġa aktar colorful, tittara xi ħaġa ikbar. It-Taljani jħobbu jużaw sal-lum il-ġurnata, għandhom ċertu drama, għandhom ċertu soaps, illi jekk għandek bniedem, jekk għandek karattru li huwa dominanti, id-dominanza titkun fil-passi tiegħu, titkun kif ħajaqbad il-mak tal-kafe, titkun kif ħares lejk. Anke tat-torok ukoll. Pereżempju, Horatio Kane, CSI. Dak huwa karattru li vera joġobni u jidaħħani. Imma dak għajlhom xi 20 sena dejjin jew ma nafx kemm. Il-karattru tiegħu jiena jaffaxxinani. Dik il-ħaġa li qed ikellmek la ġemba, saħ miftuħin hekk, dak in-nuċċali, mbagħad waħda jilbsu jemlek waħdek u jitlaq hekk dik il-coolness tiegħu. Ma tara l-ħadd jagħmelha fil-verità, għax kieku waqt kemm nitħaq bih. Mhux naħdu bis-serjetà bħal dak nittejjek bih. Imma mek dak il-kontest. Dak il-kontest. Taċċettaħ. Imma dan movie magic u inti meta tkun qed tara, ma nafx hekk tarawx animated movies li jkunu bl-annimali u hekk inti tidħol f'dik ir-realtà u taċċetta. Anzi, jekk ikun hemm xi ħaġa li tgħidu jew kif jista' jkun jew din naraw superhero movies. Inti ħatoqgħod tikkwestjona kultant ċertu physics u kif jista' jkun dik il-karozza taretek. You don't question il-fatt li tar jew li ħarġu n-nar minn għajnejh. Ara Lorenz, jiddependi il-film x'inhu. Jekk qed nara pereżempju jien ġieli nara jien naf Mission Impossible Sab motor mal-art minn dut hekk. Jaqbdu użwed jerfa' rota. Mur jerfa' motor. Dik id-dej. Mur erfaw motor. Ma terfawx hekk motor, terfaw bil-kontra. Motor għandek 210 kilo, 220 kilo, x'terfa hekk. Ement you would be questioning biex impoġġiha hekk.
tkun qiegħed tpoġġi taħt skrutinju il-loġika tal-physics. Dawk iva, dawk inti tħossok qisek illi tgħid ma nixtieqx li tnejkubija. Lawrence illi m'għandux esaġerazzjoni perk qed nara Avengers, alright, motor jaqbdu hekk. Imma qed nara Avengers. Ma qed nara Mission Impossible meta dan huwa bniedem bħali. Sawa m'għandu l-ebda super powers da. Kif għalla jaqbadlek motor jerfa' rota, għas l-scooter ma nerfaw hekk, aħseb wara kemm nerfa' l-motor. Fimt, 210 kilo, ma nerfaw. Jiena kultant però nara daqsxejn esaġerata meta nippruvaw nfittxu daw id-difetti. Illi ġo film. Ġenta ma jdejqekx illi dik il-ħaġa. Vera? Dejjaqni ħafna jien. Ġejt. Per eżempju xi ħaġa li ma nistax għaliha u nidajja ġifieri. Qed nara film, ġej xi ħadd jattakkani u għandi sikkina f'idi. U da, tajtlu hekk, forsi tajtlu ġo rasu, u da storda l-ftit ħin. Da waħda jmur joqgħod ibus la rosa u jitfa' s-sikkina mal-art. Laqbad is-sikkina tiegħu ġonqu. Fil, ħalli ma jerġax iqum. Għax alla jbirek daw dejjem jerġgħu iqumu. Kif tarawhom il-films ta' John Wick, eżempju? Ta' John Wick. Inkun bil-qiegħda normalment u television. Le, jien nidħol ġo dik id-dinja u iżjed ma jkun hemm eżaġerazzjonijiet, u iżjed ma jaqla, u iżjed iqum, u iżjed ma jaqa' minn ġo taraċ, għaddi minn ġo passatur, joħroġ minn ġo gallerija, u mbagħad imur isajjar il-burger, u mbagħad imur jaqbad il-lapes. Dawk ikun nixtieqhom. John Wick jiena ma naralux żbaljej, imma ftit rajtlu żbaljej. Biex jibqa' ħajmen wara dawk l-istanz ħażina. Il-fatt illi hu mhuwiex superhuman imma huwa superhuman. Paradossali, oksimoron kbira. Superhuman ta' u trenjat. Imma wejja kif jista' jkun. Jien melux waħdet li si iġa tapit u għajt. X'għadilna. Zora. Ġifieri. Jien melux. Inti taħseb illi m'hawnx min aqbad Navy Seal. Joqtol 120 ruħ. Ja, ma xed joqtol 120 ruħ. Ma jiena li rrid ngħidlek, jiena hekk pereżempju ħanejlek kif. qed jagħmel reload ta' pistola. Sewwa, ma nafx hekk tiftakru dik ix-xena li għamilha hekk il-magazzin. Le, jien daw. Le, dik korrekt. Le, stenna, that's technique. Mux endurance li inti ta' qataraċ. U isek qed tilab video game letteralment. Mhux qed ngħidlek li joqtol 120 ruħ u joqtol hekk. Ta' atlet solari. Però l-element ta' disciplina. Bum, bum, bum. Jiena qatt ma kien xejn. Jien qomt men bajtri qed weħlet li si iġa tapit waqajt maret qas flaħt inqom. Ma meċċen nofsija. Melux kont qed nara dil-meme jew ma nafx jgħidula, short fuq TikTok jew whatever. Again, xaħat qiegħed jagħmel squat. Ovvjament titrenja ħafna dana. U squat tibbendja tasal kważi mal-art u tqum. Dana letteralment kellu ma jidhirlix li AI pjuttost der tajjeb bil-bars fuq spalleħ, maqtuħ mill-art 3 pidi, jaqbes letteralment jinżel mal-art, jagħmel squat u jitla' bil-weight fuq daru. U jaqbes. Ma jidirlix li deret AI, imma mbagħad ovvjament il-video ukompli billi jkun hemm xi ħadd qed jirranġa bozza bħalma kont tispjega inti sewwa, over 40, jinżel minn fuq banketta u mbagħad wara din miġi ċott ambulanza. Bniedem hekk jitrenja jekk jagħmel ħafna sigħat, 10,000 sigħa jgħidu biex inti ssir proficient u expert f'xi ħaġa li tagħmel. Jista' jkun iva nemmen li ċertu affarijiet li John Wick fl-scripts u fil-films hemm nies li jagħmluhom. Nemmen li hemm. Però fil-konċett tal-film li l-film ikun eżempju over 3-4 days, ma nasibx li bniedem can endure that. U mbagħad wara jmur ibuż kelba jew imur whatever, ma naħsibx li jagħmilha. Sama kien hemm nies fl-istorja li għatla ħafna nies. Again, huwa film fiction. Ġifieri imma it's based on reality. Ġi mhux qed nara. Taf li kien hemm bniedem bħalu. Cassius Clay. Kiex qatel 120 ruħ. Mhux ma qatel ħafna nies. Inti għal Bronzin għattajt. Lex Bronzin, Cassius Clay li kien fi żmien Lincoln. Cassius Clay mhux mhux il-boxer. Le. Għal min semmew il-Muhammad Ali. Semma li għom nifsu zari. Jien li qed ngħid hija li ċertu meta tara film
U dal-film qiegħed ambjentat fir-realtà tagħna. Sewwa. U tara qed jispara, pereżempju, darba minnhom rajt film kelli nitfejlu għax qallani. Jaqbad il-pistolet jispara u jispara hekk. U l-bullet idawwara. Stenna. Dawwar l-ostja l-bullet. Il-Kristo għalla. Sejx ismu. Dak ta' Christian Bale. Jalla kux ta' Christian Bale u McAvoy. X'ismu għaw? Jalla ħaġa kux ta' Christian Bale. Le, mux Christian Bale. Angelina Jolie. Per eżempju, oħra ma nistax għaliha. Freeman, Morgan Freeman. Angelina Jolie, mux Christian Bale dak? Mux Christian Bale, dak li ħadem ta' l-X-Men li kun Madonna, il-professor. Għalla. Meta jkun għadu zaħir, il-professor. Professor Zaħir. Xezzab jismu. Meta jkun għadu il-professor zaħir, ma insomma. Il-Professor Zaħir, mux McAvoy. McAvoy dak? McAvoy, ta' Ma jemx, ma jidillix kem Christian Bale ġo dak il-film. Ma nafsejx filmu. Ma Gun Kata, għandhom xi ħaġa Gun Kata. Wanted. Gun Kata? McAvoy hemm fih? Christian Bale? Christian Bale? Christian Bale. Per eżempju, xi ħaġa oħra li ddejjaqni. Le, mela McAvoy mhux Katina katnazz. Jispara fuqa u jaqta l-katina. Xtaqta l-katina, katina tal-azzar. U rasta bulit ħed, hija ġeneralment tkun ċomp, jew ram. Għana jidlu ċomp, għaxe. Jew ċomp, ċomp jew ram. Sawa. Ġeneralment tkun mela, we're questioning logic Muxet. fil-films. Jew kalla jispara fuq tajjer, pum, għas jinfaq tispara fuq il-tajjer. Naħseb jinfaq. Ma katina, mux taħħal katina tal-azzar. Ux tibbawsja l-bullet fuq tajja l-doluri. Ma tibbawsja, Naħseb Isma, daw nistaw nespandu l-podcast u niprovawhom daw l-affarijiet. Bħal ta' Mythbusters. Fuq il-karozza ta' Sajana. Ejwa, nistaw. Ġili nara ċertu. Sidebusters. Per eżempju, qed jifqa' windscreen, id-diħ daqqa ta' ponu jiġi frak, x'tifqa'. Daqs kemm ħatifqa' side window. Tija bil-pon, side window, tkun magħluqa. U ma jkollok xarja minn-imkien. Nixtieq ukoll nesploraw daqxie affarijiet li vera questionable ħafna. Eżempju, illi inti ikollok plot illi revolves around illi kun hemm xi ħaġa fuq l-news. Sowa, biex inti tmexxi l-progress tal-istorja l-qoddim billi jkun hemm xi ħadd li qed jitkellmu bum jixalli television bum u jkun hemm xi ħaġa li dik waħda. Dik vera impossibbli għalija nara. Il-breakfast fil-ħodu, għedin familja, għedin jihdu ħafna jekel fil-breakfast, minn kollox ikollhom pancakes, frott. Fil-films għattajt. Fil-films. Xifiex kien jisaqlestuhom fil-tleta ta' fil-ħodu tqum. Xin ġili narom dal-affarijiet. U naħseb jista' jkun illi isir ħafna diskors f'ċertu films. Diħob jgħida Mark. Inħobbu nartikolaw ħafna affarijiet, mentri fil-verità n-nies the shortest way to communication, mux the longest way, nikkomplikaw ħafna affarijiet. L-immaġinazzjoni tiegħu. Anke meta kultant, issa din jaf tkun pet peeve ta' ċertu writers li jħobbu jew għadin jisfidaw l-AI, għax l-AI jagħmlu f'sekonda imma min flok naslu f'sentenza, rridu nagħmlu 7 sentenzi. Ħafna drabi. Quentin Tarantino. Ukoll, imma naħseb innaqsu ftit irridu. Imma ta' Tarantino id-dom ta' wara ġebbidu għalla. Pero Tarantino kellu. Films tiegħu jiena ta' Quentin Tarantino, per eżempju, Inglourious Basterds tal-hija dak tajjeb, imma mbagħad dak huwa an alternate reality ta' kif marret il-gwerra fil-verità. Dak The Hateful Eight x'ismu dak The Hateful Eight. The Hateful Eight. Diskors twila l-ost jagħmel jdum da. Iħobb. Vera, u naqra eżaġerat. Però Jew Watch Dogs l-ewwel film tiegħu men il-diskors. Reservoir Dogs men mhux diskors. Dialogue heavy. Dejjaqni filmek. Jew Pulp Fiction. Per eżempju tar-restaurant. Stephen King joġobna ħafna għax il-films tiegħu inqas paroli. Ġilinnu tajta? Eħe. Però issa tafxet niftakar kiet. Flanagan.
ġili smajtu bih, naħseb għandu agreement ma' Netflix qed jagħmel ħafna series fuq Netflix. Haunting, Hill House. U għandu xi 3 oħra. Serje. Tajbin ħafna. Psychological horror. The Haunting of Hill House. Dak kien right. Juża ħafna monologues, imma ma jdejqunix f'dak il-kuntest ostra. Monologue imma voice over, jew anke qed jitkellem xi ħadd qed jitkellmu. Eżempju, Midnight Mass, korreġini inti Mirko, jew Annalise. Sorry. Il-Midnight Mass huwa l-istess ta' Flanagan. Rajtu? Ta' Johnny Depp. Le, is-serje. Is-serje ta' Flanagan. Jaħdem ħafna dark. Tajjeb, u hemm monolog partikolari lejn l-aħħar. Bħala stampa dark. Fuq dajsa. Imma l-kontest kollu, l-kunċett kollu, mingħajr ma nkunu spoilerifik huwa pjuttost dark, le? Ma se taħdem naqra iktar. Hemm ċertu se taħdem iktar da, imma għandek il-kjaroskuru, għandek l-elementi li ħafna mill-istorja ssir bil-lejl u juża ħafna n-nar biex joħloq dak il-kontrast. Ejwa naħseb għalhekk. Mistra sabiħ, le. Isma' għandu production values tajbin, Iktar jgħġobni kif jaħdem Guillermo del Toro hekk. Fantasy, dak ħafna iktar fantasy imma. Guillermo del Toro ħajjagħmel Frankenstein. Ejja. Astja? Ejja, issa tinħadem għandu kun Oktober. Naħseb da pik li joħroġ. Għandu kun Oktober. Pik li joħroġ. Minu l-attur ta' Frankenstein bħalissa? Mark Ruffalo. Ejja, Mark Ruffalo. Hulk. Ejja, le tajjeb. Ma nafx minnu mal-oħrajn, imma. Nasjen, imma rajt trailer jidher tajjeb. Għax kemm il-darba sar dak il-film, Madonna. Gajs, jinsar l-ħin għax-xogħol. Sallek ħin għax-xogħol? Mara, supposti li hemm. Jaf xida jixxieħ. Le għarrejt. Xinu? 46? Tajjeb. X'nagħmlu? Tajjeb. Interessanti kienet, immax. Għasidija ma kien. Elbu jena l-films nħobbom. Jena nħobb ħafna vendetta films. ħafna. L-ewwel li kont ħanajlek fuq ta' Stephen King. Wieħed mill-iktar films li affaxxinawni ta' Stephen King jismu Battlefield. Ma nafx għax rajtu. Dan wara li rajtu dal-film, dan huwa parti minn xi 6 films qegħdin ġo serje short movies, mhux short xejn, ma jus bħala xogħol. Isu antoloġija. U għed minnhom tat-Toys tal-Pupi tas-Soldati. Wara li rajtu kollu l-film, kollu, fl-aħħar irrealizzajt xi ħaġa. Ma rridx ngħidilkom, ħalli jaraw in-nies. Battlefield. Battlefield. Tas-soldati ġo dak il-flek. Il-kaxxa, eżatt. L-ostja tajjeb dak. Mhux serial killer. Allura ngħidlek li ma tantx huwa popolari, issa naħseb ħajkun hemm ħafiċ. Dak qiegħed f'serja jisimha Dreamscapes and Fantasy and Dreamscapes. Dak ta' Stephen King. Stephen King. Naħseb l-isbaħ biex xollandu. Ma nafx mill-isbaħ. Meta min id-dirġi, nsejt min id-dirġi. Eżempju, it-sar wisqek. L-ewwel wieħed kien l-ossja tal-bliq. L-aħħar wieħed ma ġobni. Ma għal-ġodda tajt jew l-antik. L-antik, kapolavur etnejlew. Isma, illum il-ġurnata naħseb qed nifmu tal-sajan għax huma naqra kempi jista' jkun. U ma naqra aktar old school style u jekk inti tkun esperjenza xi ħaġa li tkun daqsxejn iktar polished. Eżempju, ta' issa huwa polished, huwa produzzjoni tal-Warner u l-Warner iħobbu. Jien anke eżempju meta mort nara il-look u l-feel. Jien pereżempju nara Goonies. Goonies ma nix baqqat naraħ. Battleground mhux Battlefield. Jien xad Battlefield. Battlefield. Goonies, jiena għalija kaltu. Fissat fuq dak. Kienu l-mara. Kienet tifla mill-ewwel ġdid. Nħobbu ħafna. Sawa, issa jiena meta mort nara la Venom. Da meta jagħmlu da Tom Hardy jew x'wix il-lostja jismu. Tom Hardy, Meta mort nara lilu, jiena stennejt li ħanara Venom, jisni ordnajt fudge cake u tawni carrot cake. Fudge cake. Hekk ħassejt alla.
dak il-ħin. Ġifiri, mux l-istennejt jena, ma kien xejn. Imma comic adaptations, l-ewwel net inti Bħal għandek Joker. snin twal Il-Joker tkun l-aħħar tara wieħed comics u tistenna mod. U ġili jiddisappuntaw. Għaddi kem rajt film missa, Weapons. Ma ħanajt xej, mem spoilers. Jien rajtu milux ukoll, Jena bdejt nisma ħafna nis jajdu għax ħarġu minn ġos cinema u għaxek u għaxod nitraumatizzat. Jinta kem tħat fih? Mux tħat, ma tħatx jena. Pero u film bi storja u structure tajba ħafna. Tajba. Jena li mhuwiex horror tal-biża u psychological thriller naraħ jena fuq dak il-level. Ma kien hemm moment naqra gori. Kien hemm minnhom ġokċina. U kien hemm imma wait. U kien hemm fl-aħħar ta' tfal. Imma still jekk tbiddel il-mużika jaf tiġi isa tad-daħ, Benny Hill style. Pero l-mużika teffettwa ħafna u inti il-kuntest isek you fill in the blanks. Spiċċaw il-films li kienu gori bħal dak iż-żmien għandek tara ta' Hannibal li tiftaħlu moħħhom Umba tisajja. Mux spiċċaw, le. Għax il-perspettiva tijak. Slasher għadhom jeżistu ħallik li jkun kwizi ħafna jekk inti tkun bnidem li tiddeja. Jien niftakar. Texas Chainsaw Massacre. Jew Wrong Turn. Dak huma jiena lija huma l-iktar films gori. Orajt, hemm ta' Rob Zombie, hemm ħafna ta' Rob Zombie, rajt ħafna. Texas Chainsaw. Texas Chainsaw l-antik. L-antik, pero. L-antik, ma mux. Per eżempju, jekk tara Terrifier il-ġodda 1, 2, 3. Gori ħafna. Ħafna gori, ġifiri. Ma again, mux xi ħaġa li ngħid lollo twerwirt li għanni ma tantx jiena xi wieħed li nibża minn dawn l-affarijiet. Imma jien film li traumatizzani u ma niddejjaqx ngħidha. Ġiviri kontat nizajr meta rajtu, The Blair Witch Project. Vera? Għax bija għunna bħala realtà. U dak iż-żmien hija, dak iż-żmien inti il-media bija għunna bħala. Temmen ħafna trailers, dak iż-żmien konna nemmnu ħafna trailers, rikbu fuq il-fatt li n-nies ikunu isom you submit yourself u temmen letteralment ċettara fi trailer u dakka kienu għamlu website, kienu għamlu illi daw n-nis intilfu letteralment. Dik kienet biċċa marketing campaign ta' dolori għax ħanajlek dawk l-atturi printjawlhom taf l-Amerika min jintilef jipprintjawhom fuq karton ta' ħalib. Dak kienu printjaw wiċċhom fuq kartuna ta' ħalib. Jiġifieri il-marketing campaign li kien hemm warajha dak il-film u market jaw bħala li huwa vera dak li jattara huwa found footage jiena mintu dak iż-żmien. L-aħħar film li ħatqata fih taf x'kien The Others. L-aħħar film rajtu issa reċenti għax dak ilu l-ħareġ. Ilu l-ħareġ. Dak l-unika l-aħħar. Dak kien Bezinger le mhux kien Bezinger. Mhux The Others, mhux kien Bezinger. The Quiet Ones, sorry. The Quiet Ones. Aħjar The Others isbaħ bħala film. The Quiet Ones rajtu. Le, morra The Quiet Ones dak qata. Nsejt, jien kollox nara fil-sta. Dak fih palissa. The Quiet Ones issa vera reċenti dak, għax inti ħin minnhom semmejt The Others għalhekk tfixkil. The Quiet Ones. The Quiet Ones naħseb issa kien hemm, le ma rajtux għadni dak, ma nistax ngħidlek. Le antik. Ma The Quiet Ones mhux għandu jkun jew reġgħu għamluh. Mela x'inhu da? Ikun hemm paranormal. U fħim minnhom fil-li tkun qiegħda mild is-sin, jiġifieri jkun hemm tabib qed jara dal-pazjent. U mbagħad kif ikun il-pazjent waħdu hekk jaħsdik, bum, hemm xena, bum. Fimt ġifieri sakemm joħroġ it-tabib. Jump scare mela. Vera rajt film ħelu. Penguin Lessons, storja vera. Araħ tajjeb. Ostra. The Penguin Lessons. Ħammur jena. Storja vera ħelu. Ħajkolli ħallikom guys. Ħafna sabja. Grazzi, għad komplemi għawin. Rajtu? ħajmur jaħmi. Trabil għanna. ħad għost rajtu. ħafna mis-għamilna. Satej. Kiena vera kienet. Ma nistawna l-qoa. Tal-ġen. Fidejkom. Jena mkomdu kif tajdlu jentom. Jena l-mistudent għallu, speċi. Ma nishtiex. Nije problema. Xaħobs bil-lejr, dizi. Kollax beħi. Soset, X'namlu nilqu għawek, guys?
Nal-qowa, għassatej naħseb. Ma, grazzi Lorenz. Thank you, Lawrence. Grazzi li Grazzi, kien vera tal-ostja. Thank you, nispera reseptu interessanti. Grazzi il-Mirko. U għemmana li su kollillu fil-background. Olina. Olina, U Nina kienet ila satejta fitani u għawek ġit ħdejja minnu. Sat namlu ħbib jena Olina. U li xrat li fil-basket u tibza minni. ħaratlu fil-basket it-tortija dak. Storja dik. Għallejnikom, Grazzi għafna, Grazzi.